Nilqakom għal programm ieħor Politiko. Din il-ġimgħa miegħi ħajkolli personaġġ li żgur tista' tgħid Malta kollha taf min huwa ilu fix-xena lokali żgur għall-aħħar naħseb 40 sena. Iktar minn hekk. Iktar minn hekk mela Dr. Emmi Bezzina. Xi tgħidilna forsi xi ħaġa fuq hekk? Jiena meta jsaqsuni din id-domanda li ħaġa ripetitiva, jiena nwieġeb bil-frażi inti tifhem kif se taqbad tispjega x'inhu l-infinità? Infinità tfisser iktar ma tipprova tagħti tifsir ta' din il-kelma, iktar tibda ssib spazju li ma tista' tilqu qatt. Naħseb dik hija il-ħajja ta' Emmi Bezzina fis-sens illi kull farka ta' żvilupp fil-ħajja tiegħi sa minn mindu ġejt fostkom il-bnedmin u bdejt nimraħ u nxerret dak li naf madwarkom, dejjem kien hemm xi attività jew reazzjoni ta' xi ħaġa li nkun għamilt li tiżviluppa f'affarijiet oħra. Biex intik eżempju, jiena dejjem ħassejt ġibda enormi għal komunikattiva. Mela fi żminijiet bikrin tal-eżistenza tiegħi f'din is-soċjetà Maltija u Awċija, sakemm tibqa' Maltija u Awċija, dal-waqt. qed nitilfuha din l-identità. Pereżempju għamilt il-pritka tal-miliet 4 darbiet jien. Kif ġiet biex jien nagħmel din il-pritka tal-miliet? Onestament ma nafx. Imma fil-lokal fejn kont ngħix ġiet iċ-ċirkustanza u l-possibilità li jiena nagħmilha. U għamilta. U ħassejtni komdu fil-komunikattiva. Minn hemmhekk tibda tinduna li dik kienet iż-żerriegħa illi l-enfasi l-iktar importanti fil-ħajja tiegħi sakemm tintem hawnhekk fostkom u mmur f'univers jew f'kosmos ieħor hija l-komunikattiva. Imma komunikattiva li ma nkunx irridha tieqaf. Fis-sens Dejjem tevolvi. Fis-sens, pereżempju, hu l-politika. Il-politika hija komunikattiva li tieqaf u tistaġna. Għaliex? Għax kif naħdmuha, jekk inti ħadd appartieni bil-mentalità li jafu lin-nies ma' partit politiku, inti tispiċċa bħala personalità. Aħna m'aħniex nirrealizzaw li aħna m'għandniex rappreżentanti tal-poplu. Aħna għandna kodardi, laqa, nies li jridu jitlu fil-ħajja pubblika. Mhux biex jiservu kif jipprova itambrulna u jgħalmuna, imma biex jaraw kemm se jistanew, javvanzaw huma, isaħħu ċirku imminenti ta' madwarhom, u allura għandna di it-traċedja li nittamma niżviluppaw f'dal-programm tiegħek, Melkem li nirringrazzjak tal-istidina fuq dan l-istazzjon PM News. Imma dik hija il-verità. Meta inti tażel triq illi tajt jien di se tkun il-karriera tiegħek, inti spiċċajt tevolvi. Għad titħalli kollox jiżviluppa miegħek u inti żviluppa miegħu. U għalhekk hemm Bezzina ngħidlek it-tifsira tal-infinità. Mela, jien niftakrek meta kont żgħir, kont narak ukoll fuq it-television ġiret iddiskuti u dak iż-żmien kont qajjem ħafna diskussjoni għax kien qasnafx ma kienu jgħidu fuqek l-ispeċi mxajta minn kollox kienu jgħidulek. Kont titkellem fl-aħħar mill-aħħar fuq ċertu drittijiet ċivili li llum daħlu fosthom id-divorzju. Għax tajjeb ngħidu aħna sa ftit snin ilu qas id-divorzju ma kienhaw. Illum però l-ġurnata li daħlu ammont ta' drittijiet mhux ħażin nistgħu ngħidu. Bħala soċjetà però kif qed tarana li qed immorru aħjar qar. Ennu pjaċir tistaqsi d-domanda. Melkim, illa għaliex, kifetlek, bdejna b'din il-komunikattiva. Mbagħad fl-iskola fej kont mort, fej batuni l-ġenituri, hemmhekk kien hemm kors illi jibatuk tagħmlu għall-għajnuna għal min ikorri, l-ewwel għajnuna lil min ikorri. U Malta kien hawn ċentru li kien Tarġa Gap, il-Mosta, fejn
tur emmek u jiena kont mort emmek, għamilna dal-kors ma' nies reġimentati fl-armi Ingliża, affarijiet. U kont irbaħt għamilna kompetizzjoni, jiġifieri kidba ta' femiet tal-esperjenza tiegħek dwar dan il-kors. U jien kont irbaħt ta' din. U bħala premju kienu batuni dak iż-żmien, jiġifieri qed nitkellmu kelli 10-11 years. Etajiet umani il-għalixin nitkellem bil-kozmiku u d-divin. Imma għal-bnedmin 8 u 10 u 11 sena. U batuni Rediffusion. U Rediffusion affaxxinani jem f'daw l-studios, palma għedin da l-studio, illum, u Head of Programs kien hemm Father Harry Bourne, li kien Dominikan, pero kien wieħed minn daw l-avangardisti u kien il-Head of Programs ta' Rediffusion, li kienet struttura literalment b'mentalità koloniali. Dara l-essej tiegħi. U għalli bl-Ingliż għax kien ikellem bl-Ingliż. Għalli inti ħataqra dak li ktibt u rbaħt. Għalli ma jiena pala Head of Programs niddettalek x'taqra. U dina ħadċok fija. Imma effettivament għatali 3/4 mill-essej. Issa ma kontet ċejn speċjali, imma rrit illi ikun qiegħed f'inkwadratura tal-mentalità koloniali. Sewa, mela kull ma tajt għax qegħdin imdawlin mill-forzi Ingliżi, mid-disciplina Ingliża. Għamiltu minn hemm isni bdejt karriera ma' Rediffusion, ġifieri. Pajt sa' Norweġi, però kienu batu għalija radio plays u plays. Imbagħad bdejt nistudja l-evolviment ta' dan ir-Rediffusion fis-soċjetà Maltija. U bdew jinbidlu l-Head of Programs, telaq Father Bourne, ġi Victor Aquilina, warajh Joe Grima, per eżempju. U Joe Grima kien tani l-ispinta biex nidħol fi programmi soċjali. Bħal per eżempju kont imur it-Tarzna, meta t-Tarzna kienet tana, u għamilt serje ta' programmi l-industrija ewlenija Maltija, it-Tarzna. Kienu marru taj, għalwa kienu ituni apparat juher, vera kien tqil, inġorru miegħi dana u tirrikordja. Mbagħad tmur lura l-studios u tagħmel sigħat teditja. Taqtem u żommem u tirranġa minn hemm. Meta però mbagħad spiċċajt minn San Luigi u dħalt l-università. U eventwalment wara diversi gradwazzjonijiet ħadd il-lawrja ta' avukat, kien hemm oppożizzjoni li mi kienx ġustifikata, imma għaw f'dal pajjiż tagħna issiba di fid-dinja oħra wkoll. Dem ħassib dawk l-elementi illi jibdew iħossu li inti kemm xejn iktar naturali u aħjar minnhom u jridu iwaqfuk. U allura kien hemm ċertu pressjoni minn ċertu ġudikanti, imħalfin u maġistrati, isma' missa nieħdu pjaċir jekk nibqgħu narawk fuq il-park, pereżempju, ħantik waħda minnhom. Kont diġà lħaqt avukat u Albert Marshall kien talabni nagħmel il-parti tal-avukat fid-dram, fit-teleserial Il-Madonna taċ-Ċoqqa. U wkoll konna għamilna dram mal-kumpanija Atturi, farsa imma intelligenti ta' Fejdo Coq d'Or, fejn il-karattru prinċipali kellu plakka, ma kienx jitkellem ċar u kellu plakka. Illum titqgħod attent kif tajda di. Għax jibdew jgħidulek isma' qed waqgħod taċċajt. Imma jinse ngħidlek il-karattru kif kien. U allura niftakar kont nitla mill-uffiċċju. Kienu kun hemm it-tfal tal-Kulleġġ St. Albert fit-toroq fit-twieqi fil-ħodu u jibdew sejrin ara tal-ħoħi ħoħa. U allura tittaqta d-drama.
Imbagħad kien hemm konflitt għax sadattant jiena ktibt il-teżi tiegħi tad-dottorat fuq il-liġijiet ta' xandir u mort lura fl-1943 irriċerkajt sibt il-kooperazzjoni tal-awtorità ta' xandir ta' dak iż-żmien u il-teżi tiegħi hija Broadcasting Legislation a Comparative Study u dort mad-dinja kollha dwar liġijiet ta' xandir. It-teżi l-estejta fis-76 fis-77 bdejt nipprattika ta' avukat u dak iż-żmien kien hemm tasel. Ġejt mistieden mill-Konrad Adenauer Foundation. Dak iż-żmien kien il-Gejti illum hemm supermarket għandi kun it-Tower supermarket. Ma nafx jekk għadu jeżister. Ma tantx nersaq lej taslima illum ħabba il-kaos tal-kostruzzjoni u traffiku. U hemmhekk fis-76 Fenek Adami kien għadu kif laħaq, kap tal-oppożizzjoni. U tajna konferenza, konna jiena, Luis Gallia, Father Peter Saracino, Inglot, Francis, Zammit, Dimek, u wara li tajdi l-espożizzjoni li kienet fil-qosor mod konċiżi liġ ta' xandir li ktib, għam Fenek Adami jedi kien għadu jilħaq kap tal-partit u għalli young man inti kandidat maħna. Ledi għetlu ma fil-gvern hemm il-Partit Laburista. Għetlu jien għandi contacts hemm, għetlu ta' programmi u xandir joġobni. Għetlu u jekk naqleb u niġi kandidat miegħek. Naħħulek kollox. Dak il-pjaċir ħaj jispiċċa. Il-Ministru ta' xandir dak iż-żmien kien Lori Sant. Għetlu sorry ma nistax naċċetta din l-offerta l-invitijak. Infatti kien dak iż-żmien li Richard Muscat mill-Partit Nazzjonalista kien telaq għalija u beda xandar minn hemm. U minnaħa tal-rediffusion li naturalment sadattant seħħet il-rivoluzzjoni fejn il-rediffusion indbat il-barra u daħal il-Telemalta Corporation li fiħdana kien hemm xandir Malta. Dana kien hemm Tony Pellegrini, kap tal-xandir u issuġġerejtlu nibda nagħmel programmi diretti fuq it-televizjoni Maltija. Tinsiex televizjoni Maltija ma kellniex, bdejna black and white, u da wara ftit sibu konsulta mal-Prim Ministru, eccetera. Għalbu li ħanatuk din il-fakultà. Imma oqgħod attent, għax qed nafdawk. Dak kien se jkun programm li jibda fid-9 ta' bil-lejl u jibqa' sejjer sakemm ir-ritin. Flus ma kienu xaħalsu, xaħġa żgħira, u bdejt nażel dat-temi illi dejjem saqsejt u ħsibt fuqhom u rajt kemm aħna fqar bħala soċjetà. Titkellem fuq l-omosessualità, id-divorzju, id-droga, l-abort, daw kollha mhux tal-introduċejnihom, sibt żewġ diretturi li vera tawni il-ħin tagħhom u bdejna nagħmlu del programm interessanti illi pereżempju għax jitkellimt pubblikament fuq id-divorzju u bdejna namlu impatt mis-sen semmilek li tri anonimi li konċivi li ħajdaħlu li lem u ħajaqtaw li lem u ma nafxiex. Imma l-iktar ħaġa xena kienet illi jiktib li l-Arċisqof fuq parir ta' Monsinjur imxajtan illi kellu l-kurja nittama jekk jeżisti li qed igawdi isbuħja tal-infern. Illi bat litra li inti ma tistax tirrappreżenta iktar il-klijenti tiegħek għall-annullament li da ma kellu ebda dritt. Mhux hekk. Jagħmilha. Imma f'soċjetà li kienet sensittiva u mxaqalba ħafna lejn speċjalment f'dawn il-professjonijiet lejn il-Partit Nazzjonalista, ma sibt ebda backing, laqqas pereżempju mill-Kamra tal-Avukati. Ħallewni literalment waħdi u jiena kelli kawżi
ta' annullamenti għaddejjin għal-klijenti fil-tribunal ekklezjastiku dak iż-żmien kien differenti. Allura ħallewni nagħmel kors għax imbagħad qed inbidlu fis-snin għat-tapposta. Fl-1994 saret il-Malta Episcopal Conference u għamlu kors li ġibt ħafna kodba għalijin mill-Amerika ta' kif jiġġudikaw kif tħol żwieġ fl-inkwadratura tal-liġi kanonika li hija differenti mill-liġi ċivili, għamil dak il-kors mor tajjeb ħafna. Imma meta ġew biex jagħtuni id-diploma ma setgħux ma jtuwilix. Imma għaluli ma nisten eduk fl-albu. L-albu huwa dak il-grupp ta' avukati illi tkun tista' tiddefendi klijenti quddiem it-Tribunal Ekklezjastiku. Jiena qed immorru jedof sormhom dawn, ħadd id-diploma, ġifieri li gradwajt u tlaqt il-barra labist idej l-Arċisqof. Però dan juri aspett tal-Knisja Kattolika li ma tantx nisembu fuq li hija hemm il-kelma ta' Kristu feridu huma. Però bħala bnedmin uħut minnhom huma vera negattivi, huma vera kattivi, huma vera vendikattivi. Sawax, minu dal-biċċa Monsinjur? Dak kollu li kontra li hemm fil-Bibja. Minu dal-biċċa Monsinjur li illum miet illi le dana ma jidħolx hawnhekk. Sakemm jiena nibqa' f'din il-kariga li nkolli il-kontroll ta' min qed imexxi tribunali ekklesjastiċi u dawn il-programmi li irreferejt għalihom inti. L-ewwel bdejt black and white, etika, dialektik ma ninsa ġib darba l-laga ta' Barbara li ġitni fl-istudio bil-miniskirt. U namlu 3 kwarti nitkellmu maga ta' Barbara fuq il-miniskirt, imma sfortunatament ma kienux iżommu l-arkivi. Meta ġi Albert Marshall li bdew l-arkivi, għaxu Battery Diffusion sar Xandir Malta, fiħdan it-Tele Malta Corporation, Xandir Malta spiċċat umbat il-Public Broadcasting Services, u bdejt namel din is-serje ta' programmi. L-ewwel black and white, baqlibna l-kulur, kelli żewġ diretturi li vera tawruhom miegħi, Albert Spiteri u Charles Kallus, konna morru kmini fil-ħodu, nieħdu x-xemx tila, jew tard billej il-xjeni tal-qamar u għamil dawn il-programmi, serje Psycho 1, Psycho 2, Anima 1, Anima 2, imbagħad inbidel il-gvern u tipiku tal-mentalità imnejka tal-hekk imsejjin politiċi Maltin għatawni ħesrem. Iġifieri ikkalkola il-Partit Nazzjonalista reġa' fl-87 elezzjoni ġenerali li kienet tal-biża, għax vera kienet tal-biża dik per eżempju. Li farku l-karozza li kelli, Die Hard kien. U għarafni ma imbat eventualment il-karozza farku ili, ma imbat ħfirtlu il-minkien. Imma dik kienet saret, per eżempju, fil-barracks, Lister Barracks, ħalfar, fejn roundabout. Illum tiġi faċċata ta' dan il-villaġġ fejn hawn daw l-immigranti irregolari. Hemmhekk biex għamilna il-kampanji elettorali kulħadd bil-bulletproof. Vess, għax tinsix, fl-86 qatlu il-Raymond Caruana, il-Partit Nazzjonalista kellu l-grupp tal-ġaketta blu, u kienet tensjoni kulħadd armat għall-lista jinqala. U kif qed tajjeb inti l-elezzjoni rebaħa wara 3 leġiżlazzjonijiet tal-Partit Laburista, fejn però il-Prim Ministri bid-difetti kollha tagħhom, partikolarment qed nitkellmu fuq Domingos Mintov, naturalment, u Carmenu Bonnici, kienu nies ta' ċertu integrità. U ġifieri Kadami li wkoll kellu d-difetti tiegħu imma ma tistax tmaqdru. Jiena ngħid Malcolm illi wara li spiċċa però Feni Kadami. Spiċċa kollox il-pajjiż. U da qed ngħidu bir-rispett kollu għax kollha nafhom lejn Lawrence Gonzi, lejn Alfred Sant,
lejn imbat Simon Busuttil, lejn imbat il-nis kollha li kienu fit-tmexxija tal-partiti. Jiena ngħid hemmhekk bnejna il-mentalità tal-vavi li qatt ma kellhom xejn, sabu ma saqajhom kollox lest u kulħadd jerda. U jekk il-poplu Malti bir-rispett kollu qed ngħid, mhux se jqum bis-serjetà biex da żibel ta' politiċi li għandna jifqu jisirqu fil-pajjiż, jew biex qed ngħid ta' partit jew ieħor, dan il-pajjiż se jisfa fix-xejn u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin apparti li Maltin u għawċi mhux se jkun immexxi minn barranin. Ħajkunaw faqar fl-estrem għax daw il-klikek ta' kriminali, għax ngħidilhom kriminali daw, qed iżarmaw lill-pajjiż. Imma kif qed tajjeb inti, dawn il-programmi illi jiena kollha diskutejthom ma' panels ta' esperti, dak li jedna dak iż-żmien. Illum sar u illum ġi aċċettat u illum ġi assorbit fid-DNA tal-poplu Malti u tal-poplu Awċi, it-traċedi li kienu qalu li se jsiru jekk jidħol id-divorzju ma seħewx għaliex, però llum ukoll ngħidlek ċaru tont, intilfet l-impenn u l-kunċett ta' żwieġ. Għax illum m'hawnx moralità. Morna l-estrem li. Illum jekk inti għandek mara jew jekk inti għandek raġel u dan iddeċida illi imur x'imkien ieħor jaħxi waħda, jew itmur x'imkien ieħor u tinnexa ma' xi ħadd ieħor, dawn huma standard illum. Sewa it-taħlit illi qed isir, ġifieri il-pajjiż illum it-traċedja tiegħu qed nitkellem bħala bniedem kosmiku għax jiena mhux marbut ma' ebda twemmin partikolari, tilef il-moralità. U l-moralità min jistudja l-ambjent Grek, l-ambjent fejn hemm l-Latin, moralità mhux reliġjon. Moralità hija għarfien ta' kif wieħed jgħix, ta' kif wieħed jeżisti, ta' kif wieħed jagħmel lilu nnifsu kompatibbli man-naħa l-oħra, ta' kif wieħed jirrispetta lil kulħadd. Ma kienx hemm għalfejn ta' drittijiet u libertajiet fundamentali. Il-ħtieġa tal-libertajiet u drittijiet fundamentali Malcolm taf għalfejn ġiet għax il-bniedem kien beda jitlef u llum tilef il-moralità. Tant tlifna l-moralità illi llum għal kull ħaġa ta' xejn tajli isma' qed tiksilli id-dritt u l-libertà fundamentali tiegħu. U allura għandna dal-problemi ta' dawn il-gays, ta' min forsi jkollu xi mankament, illi il-politiċi hekk imsejħa, għax dawn mhumiex politiċi, il-politiku lu ma jkollux kultura ta' dak li kien jgħidu Platun, ta' dak li kien jgħid Aristotle, ta' dak li kien jgħid Sokrate. M'intix politiku illum li għandna qed imorru l-Parlament nies li qed jaraw ħanaraw kif se nerdaw. U di qed ħarġet u qed tibqa' toħroġ anke f'affarijiet li jiġu żvelati. Ta' kuljum. Nużaw frażi li llum dal-ġranet saret magħrufa il-ħnieżer illi qegħdin jieklu u jiffangaw u l-kumplament tal-poplu imur jixxejjer. Dana għalwa u ma. Lekku. Issa, domanda oħra, ovvjament smajnik tul is-snin tikkritika però b'mod iż-żewġ partiti. Inti fej tibta' bniedem jien nafek daqsxejn li fej taħseb li huwa ħażin, tgħid li huwa ħażin, għamlu mill-għamlu. Mhux toqgħod tgħid għax donnu illum wasalna f'sitwazzjoni jekk inti laburist jiena llum jaqbadni l-biki għadni nara kummenti ta' nies u jitkellmu għax intom 20 sena ilu sraqtu, mela aħna nisirqu bid-dritt, issa da ma jkunx qed jisraqu ta' u jkun qed jaħdem bil-5 euro sija u joqgħod jaqbeż għal dik li qed tieħu mit-telf fis-sena paga. Jinkwitak dil-mentalità li donnu għaw fil-pajjiż bħalissa. Ma ngħidx li tinkwetani, ngħid imsieken x'injoranza qiegħda tirrenja. Il għaliex anka mħabba l-professjoni legali li għażilt, dawn in-nies ħafna minnhom nafhom sewjien. Nafhom intimament fis-sens
tal-ċirku legalistiku u jekk hemm nies li suppost jafu kif imexxu pajjiż imħabba li jkunu suppost mitħla tal-liġijiet huma l-avukati. U żewġ partiti politiċi ewlenin huma miżawdin b'dawn l-avukati. Allura dik li tatni ċertu vantaġġ il għaliex jiena dawn inħoss illi qiegħed fuq l-istess ejja npoġġiha hekk livell magħhom. U li nista' nikkritikhom b'mod ħieles mingħajr ma jkun hemm ebda rimorsi jew intendiment personali fuq dak jew fuq l-ieħor. Illum il-verità hija illi il-pajjiż speċjalment minn mindu tħallna fl-Unjoni Ewropea lawn u bdejna nitalmu ħanuża l-kelma Maltija ma jew fastidju ħadd anke kif naħxu lill-Unjoni Ewropea sewwa għax illum għandna kumitati illi huma esperti fejn jistgħu nġibu l-fondi għal kull ħaġa ta' xejn. Dawn il-fondi illum taf xi tfisser inti tkun ministru, taf xi tfisser tkun segretarju parlamentari u ma jgħidu din hija s-salarju li qed niddubbaw. Imma daw qed ipoġġu fuq miljuni. Għandhom budgets ta' miljuni. Ta' miljuni. Iġifieri x'qed jagħmlu? Qed isir dawn il-budgets dawn l-ammonti qed jinqasmu b'mod ġust? Le. Illa għaliex qed insibu daċċriki ta' nies insejħulhom persons of trust. Li ħafna drabi huma persons of trust xejn. Qed nażlu CEOs illi huma minn ta' ġewwa, illi ħafna minnhom huma ħaxxejja kornuti numru wieħed. Qed tifhem? U dina hija serjissima għax dawn in-nies meta mbagħad iħossu li qed jinqabdu jew jitfawhom f'ministeru ieħor, jew ituhom impjieg ieħor. Transfer, flok jitkaċċew jieħdu transfer. Allura din hija xi ħaġa serja u kif qed inti wkoll fl-introduzzjoni tiegħek il-maġġoranza tal-pajjiż qiegħda tara, isma' dawn qed jerdaw jġibu l-flus minn barra. Però lilna qed ituna dik xi ħaġa biex noqogħdu kwieti. €100 voucher. Imma aħjar ma indardruwix għaliex jiena ħammur dak il-ministru u dak se jirranġali biex idaħħalli il-mara u t-tifla u t-tfal u l-kuġini. U allura di l-mentalità imnejka jiena ngħidilha li mhix denja ta' pajjiż ċivilizzat u edukat fl-affarijiet ta' kif imorru, allora m'għandniex ġustizzja soċjali. U meta m'hemmx meritokrazija kif il-pajjiż tagħna m'hemmx meritokrazija, il-pajjiż imurlek il-baħar. Allura irridu nsibu dal-grupp ta' nies indipendenti. Bħalek Melkim. Bħal dan l-istazzjon, il-PM News, per eżempju, illi tħossok ħieles. Li tajt dak li għandek tajt. U l-iktar ħaġa importanti u illi jekk xi ħadd jipprova jimminak u jgħidlek isma' jien ħanna laqlek ħalqek, jew ħanieħdok il-qorti, li wieħed ma jibżax minn dawn l-isfidi. Li huwa nieqesu m'għandniex grupp nukleari maqgħut ġifieri illi meta xi ħadd mis-soċjetà għax ikun qal il-verità. Għax ikun lissen kummenti li weġġaw in-nies li qegħdin fil-ġerarkija ta' fuq, dak għan nipprovaw nikkastigawh, jew nikkastigawha. U dana mhux sejjer. U allura jrid ikun hemm ir-reazzjoni ta' nies billi stazzjonijiet bħal PM News anka fl-infanzija tiegħu għandu juru li hawn nies li f'dan il-pajjiż għandhom il-bajt li jitkellmu li lesti li jgħidu l-verità, mhux ibatu l-konsegwenzi illi għandhom jiġu, għax dan m'hemmx konsegwenza, tal-li tajt il-verità m'għandekx żbati il-konsegwenza, imma ġala darba l-pajjiż tagħna jippremja biss in-nies li huma laqa, nies illi jerdaw u jilaqu u jiklu l-ħara ta' min suppost qed imexxihom. Daka irridu nifqula bl-iktar mod mhux arroganti imma determinanti u bla bża ta' xejn. Ovvjament issa daw l-aħħar tista' tgħid 3 ijiem 4 inqala l-każ ta' Rożjenko Tajjer, il-membru parlamentari laburista. Dan fetħet libel il-Mark Kamilleri għax hu kien qal li kellha xi relazzjoni ma' Jurgen Fenek
li ovvjament huwa akkużat parti mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Ovvjament ħarġu daw iċ-ċess kien hemm reazzjonijiet differenti, hemm min qal dawn ma kellhomx ikunu pubbliċi hija speċi l-ħajja sesswali hija privata, però donnu element kbir tas-soċjetà f'dan l-istadju ngħid li huma s-supporters li jaraw aħmar biss qalu l-ispeċi isma' qalu daw x'affarijiet huma da kiser l-ordni tal-qorti u kien xifa xorta waħda. Meta di għamlitlu libelli għax qaltlu mhux vera li qed tgħid fuqi. Enti x'taħseb essaġ fuq dal-każ li ovvjament kellu repercussions qawwija, da kellu jaħrab mill-pajjiż apparentament għax il-pulizija rridu jiġbruh mill-ewwel, hawnhekk kienu effiċjenti ħafna mhux bħal każijiet oħra li ġraw. Kif biex tkompli żied ma li kont qed tgħid qabel, jinkwetak li da fl-aħħar mill-aħħar hekk in-nies qed jesponu l-korruzzjoni. Għax dan ejja naqtaw ir-relazzjoni sessuali barra. Hemm fil-messaġġi xaru tont li di qaltlu jaħammur nieħu konsulenza mal-ITS jekk tot il-paga kollha li kienet qed tieħu di kważi mhux kważi taqbas il-100,000 fis-sena. Mit-taxxi tal-poplu. Ma jinkwetakx int li eżempju qas il-pulizija di qas interrogawha biex wan jaraw għalfejn ħaditu għal xejn u isemmiet qalet għax jien nitħanżer bħalma qed jagħmlu il-ħnieżel l-oħra l-ispeċi qed jagħmlu l-istess. Ir-reazzjoni ta' dal qed tajt Malcolm ukoll toħroġ minn dak li qedlek qabel f'din it-taħdita li aħna qed ikollna bħala żewġ tiħbib. U nerġa' nenfasizza minn fuq il-PM News. Jekk tridu taraw programm li tieħdu pjaċir, araw dejjem il-PM News. Mela, li tiġi mill-injoranza tan-nies. Il-għaliex, jekk aħna nistudjaw l-istorja, u m'hemmx għalfejn noqogħdu nistudjaw l-istorja tar-Russja jew ta' iċ-Ċina, imma ejja nieħdu pajjiż li jaf kulħadd bih, pereżempju, l-Amerika u l-Ingilterra. Sewwa? Kulħadd jaf illi kieku ma kinux ġurnalisti li kellhom għajnejn ta' seqer, ma kienx joħroġ l-iskandlu ta' Bill Clinton, ma' Monica Lewinsky, ma kienux isibu l-iskandlu ta' Richard Nixon, tal-Watergate, u diversi skandli oħra, inkluż riċentament ta' Trump, li għadhom għaddejjin b'dawn il-proċeduri. L-Ingilterra niftakru l-każ ta' Christine Keeler, per eżempju, John Profumo, ministru konservattiv fil-kabinet Ingliż, kien qed ikollu relazzjoni ma' din il-mara. Illi bdiet tispjuna dak li kien qed jgħid. Kienu ġurnalisti bravi illi ħarġu di kollu. Mallu ħareġ fil-beraħ John Profumo, within a few hours, tabbret ir-riżenja tiegħu. Bill Clinton, għaxrit iżomm il-poter tiegħu bħala president meta kien lejl aħħar, qal mhux veru, u mbagħad gidbuh u tilef il-kredibilità. U m'għandi ebda dubju illi b'effett ta' Bill Clinton kienet ir-raġuni għala Hillary Clinton ma għamletix bħala president ta' l-Amerika. Richard Nixon, li eventualment kellu jirriżenja, Richard Nixon, għat jiena mort nara il-Washington Institutes, mort Washington u dort mal-institutes li għandhom, per eżempju, fuq Richard Nixon għandhom literalment skyscrapers here, mibni fuq l-istorja tiegħu, fuq il-fottiment li jagħmel biex jipprova isalva ġieħu u l-interessi tiegħu, u naturalment hemm pass kif inkixef il-Watergate. U allura jitlu għaw l-istejjer ta' ġurnali importanti bħal New York Post u New York Times illi ridu jalquhom dawna. U allura biex ngħidu hekk ġurnaliżmu attiv wara kollox l-istess kif għadu kif ġara lil Boris Johnson, l-Ingilterra. Parties. Mela, jekk aħna il-politiċi li qed imorru l-Parlament ma jarawx. Qed imorru hemm biss biex jaraw x'jistgħu jerdaw u jieħdu.
mhux bil-forsi kun hemm din ir-reazzjoni bħal dal-każ li semmejt inti ta' Mark Camilleri u Rosien Kutajjar. Dana issa meħniex nidħol fil-karattru ta' naħja wara, espona fatt illi il-poplu kellu dritt ikun jaf dwaru. Għaliex inti jekk għamel li trid bil-ħajja privata tiegħek, jiena bnidem liberali u ili snin nipritka il-liberalizmu u għax kont liberali kien hemm min nipprova wkoll ifottini. Bħalma kienet il-kurja meta mingħajr ma kellhom dritt qalu li inti ma tistax tiġi hawn u tirrappreżenta il-klijenti tiegħek. Ara xwiċċ u sorm l-istess. Talibani. Għandhom uħut minn dal-Monsinjuri, imma min jażel li jidħol għal-ħajja pubblika u l-politika hija ħajja pubblika, ma tistax inti tiġi tajt jien ħirex għalikom biex inservikom, biex intikom l-enerġija kollha, biex inħares l-interessi tagħkom. Umbagħad qettax il-poplu minn wara daru, allura kien ikun iktar aqli għal kulħadd u bir-rispett lejn kulħadd illi la dan ħareġ fil-beraħ. Ikun hemm ir-riżenja. Mux jak mux jisumma ġara xie, għan t-defendi għal-Prim Ministru. Disciplina minnaħat tal-Prim Ministru u l-kumplament tal-Kabinet. Għalix, mux kwistjoni għax din il-persuna xiddeċidit tagħmel bil-ħajja privata tagħha. Dik affarija. Le, il-kelma magħha privata, fil-privatizija tagħha tagħmel li trid. Imma u ma nidħolx fil-moralità, għawek terġa' tidħol is-sitwazzjoni tal-ħtieġa li jkun hemm moralità fil-pajjiż. Imma li inti, rappreżentanti tal-poplu, li inti għandek dak it-tarif kollu illi tista takkwista internament. U qiegħda f'relazzjoni u qed tmur minn fuq dar il-poplu titkellem f'assembleja internazzjonali bħalma huwa l-Kunsill tal-Ewropa. U tmaqdar għala għalfejn dan il-persuna partikolari m'għandux jitħalla jgħix il-ħajja ma' kulħadd tiffissat fih. Mit inti qiegħda f'relazzjoni miegħu? Tagħna biss. Missejt il-qieħ. Wieħed jgħid isma' issa ħareġ kollox fil-beraħ, nirtira mix-xena u nara kif se ndabbar ħajti. Imma illi qisu ma ġara xejn. U da qed ngħidu bir-rispett kollu. U l-Prim Ministru jgħid isma' il-kastik illi ħadet diġà ħaditu meta tneħħiet minn segretarja parlamentari. It doesn't make sense. Il-poplu mhux tannejk, il-poplu jekk irid ikollu rappreżentanti, dal-preżentanti jridu jkunu dedikati, illum sfortunatament mur kellem il-min trid fit-triq l-iktar faxxa soċjali illi hija skreditata li m'hemmx twemmin fiha. Sija ta' naħa u sija tal-oħra huma propju il-politiċi li qegħdin fil-Parlament. Mhux tal-li Melkem, tal-li min minnhom ma jitlax imħabba it-tarif intimu li jsir magħruf waqt il-laqat tal-Kabinet biex jalqulu jew jalqula ħala, jerġgħu tuhom pożizzjoni. U ħafna drabi paga ħjar mill-membru parlamentari. Mijiet taluf li mussew meta qaw il-poplu illi litteralment qed jgħix minn issa għal issa. Jew hemm min forsi naqas li jħallas il-kontribuzzjonijiet tas-servizzi soċjali, m'għandix jew m'għandux pensjoni biex ituħ xi ħaġa irridu jaqlawlu fit għalfej din l-ipokrizija kollha. Mela konklużjoni waħda għandha tkun li missessir imma dik għandha tkun ukoll. Irid jiġu eliminati il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, tinħoloq forza politika ġdida u insejħula soċjetà organizzata għal-riforma ta' Malta indipendenti li fil-qosor tfisser nivvotaw għall-istituzzjoni ta' Sormi. Mela, ftetilu wkoll ġara il-każ tal-isptarijiet fejda ovvjament kien hemm jidhelli korruzzjoni kbira kif ingħata u bil-Malti il-pajjiż ħareġ 400 miljun euro għara kemm setgħu saru ħafna affarijiet u ovvjament għejna nies li verament kellhom il-bżonn. L-isptarijiet ittieħdu lura
Il-Prim Ministru għalla jbira kien rajtu jagħmel elogju sħiħ l-STU għalt fil-Parlament meta daw laqqas biss iddefendew ruhom speċi qalu ħanetilqu. Issa, wara dak ħarġu xi surveys. Jidher li l-ewwel survey li sar kien minn Malta Today u hemmhekk jidher li d-distak kien niżel għal madwar 10,000 vot. Ftit ġimgħat wara iktar reċenti jidher li sar wieħed mit-Times u wieħed minn Dr. Vincent Marmara fej qalu d-distak huwa ta' madwar 26,000. Jibqa' l-fatt li anka l-iktar survey tajjeb għal Partit Laburista jidher tista' tgħidha li minn maġġoranza ta' 40,000 hekk niżel għal 26,000. Da diġà tilef 14,000 jekk mhux voti iktar. Taħseb li l-Partit Laburista għandu jibda jinkwieta wkoll għax donnu hemm erba' għamlu li ħajbqgħu jiggvernaw donnu għall-eternità. Però jidher li n-nies imdejqin b'ħafna issues li qed jagħmel il-gvern. Ir-reazzjoni għal din hija il-Partit Laburista f'dan l-istadju m'għandux għalfejn jinkwieta Malcolm. Għaliex? Għax jafu li m'hemmx oppożizzjoni. Għax jafu illi hemm inkwiet kbir, sfortunatament, fiħdan il-Partit Nazzjonalista u li daw ġiġa qegħdin jaħmu il-possibilità ta' min se jkun il-mexxej il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Però dik hija parti mill-istampa. L-istampa l-oħra iva internament il-grupp parlamentari Laburista jaf illi huma qegħdin jiggvernaw fil-ħama. Jipprovaw jattu bil-proġetti li qegħdin isiru. Jipprovaw jottu kif se jiżdiedu l-pensjonijiet. Jipprovaw jattu kif se jiżdiedu il-children's allowances. U l-benefiċċji għal faxxa fqira u l-faqar u enormi fil-pajjiż tas-soċjetà. Imma ma jitkellmux fuq in-nuqqas ta' moralità. Illum għandna rappreżentanti tal-poplu bla moralità. Anka tarhom uħud minnhom deqlin il-Parlament, tajdan għadu jqum mis-sodda ħaxi xeba drogi u ġej għal-Parlament biex ubbat ipoġġu hemm u ma jitkellmux. U xi tfisser tkun rappreżentant tal-poplu, Malcolm? Rappreżentant tal-poplu maħħadin iżbuħija tas-Senat Ruman, iżbuħija tas-Senati Gregi kienu jkunu li jqumu dawn il-filosofi. Aristotel, Platonu u dawn in-nies, Ċesare, u jagħmlu taħdidiet fejn lil ħsabhom fil-Senat jgħidulhom isma' da mhux sew illi aħna qegħdin ngħixu b'dan id-deportament jew le. Illum għandna wira li bdiet dina, ġifieri jiena kont involut xi ftit u nafeżat il-messaġġ. Dak li jgħid il-mexxejn ma tikkontradihx. Dak li jgħid il-mexxej ma tazzardax tipprova tgħid kontrarju għalih. Mela allura x'għandna fil-Parlament? Ruxma ta' mumi tarhom hemmhekk meta jitkellem speċjalment il-Prim Ministru. Ta' madwaru kollha kwieti min jilab bil-mobiles, min jitkellem ma fuq affarijiet imma min jaqbad saqajxa ħaddieħor. Mhux ħadd fid-dettall. U malli jgħid xi ħaġa li jidrilhom bħal vavi jew kulħadd isabbad. Dawn mhux rappreżentanti tal-poplu. Laqqas tfal tal-iskola llum. Laqqas tfal. U kull ma jagħmlu huwa dawk li jkunu se jagħmlu xi intervent biċċa karta miktuba biżgur ma jgħidux xi ħaġa li se jirfsu l-kallu ta' naħa jew ta' oħra. L-oppożizzjoni qiegħda tagħmel l-istess. Jiftehmu bejniethom isma' tkellem hekk imma tajċek u tajċek. U d-diffikultà tara din. Meta tiġi biex tistieden dawn in-nies. Meta tiġi biex tistieden dawn in-nies. Jimporta tgħid l-istess saqsini. Jiena ma naċċettax illi nagħti domandi inti ġenerus. Għax qed li pereżempju ħanipprova nistaqsik dawn. Jiena ma nemmenx min irid jiġi jitkellem m'għandekx ittieħed domandi minn qabel. Jew ippreparat jew m'intix ippreparat. Issa il-puntux qed jiġri kif anka ġiżvelat minn dal-każ ta' Marka Milleri u r-riċerka li għamel illi ir-rappreżentanti tal-poplu kollha ħalqhom magħluqin. Għax daw anka minn ma telax bla vot, barra li għandhom l-introjtu tal-Parlament u l-privileġġi u li jkunu jafu s-sigriti ta' ġewwa, sewwa, dawna qed jingħataw
impjiegi jew fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, jew f'xi uffiċċju ta' Ministri, jiġifieri b'salari oħra, u mbagħad kif għadu kif ħareġ fil-pubbliku għax hemm huwa il-kobor ta' ġurnalist investigattiv isejbu xi impjieg ma' xi azienda oħra. Jiġifieri kif qed tajt int. Mela dan m'hemmx tgergir illi inti ddaħħal 110,000 euro tal-literalment ma tagħmel xejn li f'poġġi bil-qiegħda dak huwa ser. Ser lill-poplu Malti, ser lill-poplu Awċi, ser lil dawk li jgħixu Komino, għax Komino wkoll qed tiġi stuprata u dalla biex ma nsemmux il-korruzzjoni fl-estrem. Jiena mhux qed nitkellem laburistu nazzjonalist niġi ngħid nerġa' ngħid. Titwaqqaf din l-organizzazzjoni ġdida, soċjetà organizzata għar-riforma ta' Malti indipendenti. Sormi. F'Sormi għandna nsibu is-sodisfazzjon tagħna. Mela, ovvjament li semmejt tajjeb inti, però inti qed li speċi għax nippreparaw għal xi programm u hekk. Il-problema hija li kif qed tajjeb ħafna inti għandek nies fil-Parlament illum. Li huma daw qatt ma qraw f'ħajjithom xejn. Huma kapaċi jitkellmu fuq xejn ħlief jekk eżempju inti l-Ministru tal-Bankini. Forsi taf fuq il-bankini, il-bqija ma tista' tiftaħ letteralment fuq xejn għax jibblokjaw u ma jkunux jafu. U għalhekk li ħafna minnhom mhux jiġu tipo fi programmi li tista' saqsi forsi ċertu domandi hekk għax in-nies li huma bħalek u kelli għall-grazzja tal-Alla s'issa xi tlieta erba' hekk li kapaċi jitkellmu prattikament fuq kollox għax isegwux daw mhux għax ġeni għax jaqraw għax isegwu x'inhu jiġri fid-dinja. Ma jsegwux news agency waħda, isegwu varji biex tkun taf ovvjament ftit minn kullum kien. Dawk qed nitilfuhom u l-Parlamenti qed jattira dak it-tip ta' nies. Proset tal din id-domanda, jiena ili nsegwi il-ħajja politika Maltija. Snin, infatti l-aħħar sena tiegħi San Luigi. Konna se nsiru indipendenti u ndbagħad biex nirrappreżenta l-kulleġġi. Ix-xara tal-Furjana, Prim Ministru kien Borġ Oliver, kien kellna il-Sir Maurice Domen. Xara tal-Furjana kienet kollha żrar u xejn żviluppat hemmhekk, konna qisna letteralment is-Sudan jew is-Somalja. Però il-kalibru, mhux qed nitkellem nazzjonalisti u laburist, il-kalibru tal-ministri ta' dak iż-żmien, nsemmu ftit Giovanni Felice, Guido De Marco, sussegwentament Mario Felice, George Borg Oliver, Joe Spiteri, Giuseppe Maria Camilleri, Joseph Cassargalia, George Bonello de Puig, u tibqa' sejjer. Kollha nies ta' ċertu livell. Li kellhom ċertu kultura. Illi tmur titkellem magħhom, itellawk fil-livell bid-difetti tagħhom bħala bni, imma itellawk b'ċertu livell. Sewwa, x'beda jiġrilna? Kabinet wara ieħor minn dak is-snin beda jiddeterjora. Illum kif qed tajjeb inti, imma jiena din ma niskantax. Għax jiena jiġuni nies, pereżempju, niltaqa' anke ma' avukati, sewwa, isma' dak it-tali awtur qatt rajtu inti ħalli tara xi jgħid, moħħ tali awtur. Illum taf kif, mhux biss niżilna pereżempju il-kwalifiki biex jiena bdejt il-kors ta' avukat, trid nagħmel 7 advanced. Il-Latin, l-ekonomija, l-istorja, il-filosofija. Tkun tops fil-English language. Illum biex nakkomodaw xi tifla. Sawa ġabuhom biex tibda kors tal-liġi. Żewġ suġġetti. English language li ħafna drabi min ma jaqrax ma tistax tiżviluppa idjoma Ingliża tajba. U meta ngħidu ġurnali mhux tara d-Daily Mail biex tara iż-żejżiet jew is-srum ta' xi mara taqra ġurnali bħal The Guardian, bħal The Times ta' Londra, bħal The Observer li għandhom Ingliż impeccabbli. U allura ġaranna, illum qed jikkwalifikaw u jiġu avukati jipprattikaw il-qorti. U inti kif sirtek? Għax ikunu studjaw ftit noti, m'għandhomx background letterarju,
m'għandhomx background tal-klassiku u jekk inti ma tafx il-background tal-klassiku, ma tistax anka fl-oratorija biex inti tagħmel trattazzjoni quddiem il-qorti kif se tagħmel referenzi jekk inti ma tafx xejn. Allora għandna iva kif qed tajjeb inti ignoranza grassa. Ġara illi il-poplu inti tibda tisqih. Meta bdew ġejjin dal-miljuni mill-Ewropa, tibda tara dal-flus ġejjin. U jiena kont l-Irlanda fit-2004 meta tħallna fl-EU. Kont mort għax jiena assolutament kontra kull min ipejjeb. President internazzjonali tox tħares lejja b'dawk lajnej. President internazzjonali għall-eliminazzjoni ta' kull min ipejjeb. U kont mort Dublin fl-Irlanda fej daw kienu se jintroduċu liġi li aħna introduċejna f'Jannar ta' 2004 li ma tistax tpejjeb fil-barijiet u ġew. U kien hemm vera depressjoni. Republic of Ireland, hemmhekk ġi konċepit it-tifel iż-żgħir tiegħi lillum għala 18 years. Nawgurawlu mara. U ġara illi il-poplu Irlandiż fil-waqt li ma tantx kienu qed jieħdu pjaċir li jinkontem biex nara li huma josservaw illi fil-pubs għax jobbu l-Guinness ħafna fil-pubs by concept people qalu kif se ngħixu. Imma mbagħad qalu li waħda għax jien qedtilhom x'toroq sbieħ għandkom hawn, għandhom toroq wisajn l-Irlanda tivvjaġġa. Kif soqtni jint biex ġibtni f'dal studios. Tafx qaluli. Wait for it. Ħajjiġi żmien meta l-Unjoni Ewropea lilkom il-Maltin tibda tgħidilkom issa tal-miljuni kollha illi jiena sliftkom irrid dawn il-maxijiet u rrid dawn il-flus lura. Infatti għala l-awtoritajiet fiskali jagħmlu tant enfasi fuq il-VAT. Il-VAT ma nedux għana. Il-VAT mur konna l-Unjoni Ewropea. Ħadd ma jgħidha dik. Hekk se jiġrilu u hekk qed jiġrilu il-poplu Malti. Sewa il-VAT mur kollha hemmhekk għax il-gvernijiet ikunu jridu jonoraw dejka l-obbligu biex huma ikunu jistgħu jibqgħu igawdu u jieħdu. Issa ġara il-membri tal-Parlament sabu dan il-ġid kollu ma sajhom. Ignoranti kienu ħafna minnhom u ignoranti baqgħu, imma qed jaraw dawn id-djamanti, dawn il-ġawar, dan it-tlellix kollu. U jridu jaħtfu minnu. U hekk qed jiġri. U waqt li qegħdin jaħtfu qed jgħidu ma isma' aħna suppost rappreżentanti tal-poplu. Ħanħallu farka. U jaħraw għallut u jgħidu dan għas-soċjetà, u il-kumplament il-ġid jieħdu huma. Jekk il-poplu mhux se jqub u jgħid lil dawn li qed jaspiraw li jirrappreżentaw il-poplu, illi biex inti tirrappreżenta l-poplu titkun moralment korrett, mhux qed ngħid tkun nisrani, jew Buddist, jew Musulman, jew Hindi, jew kosmiku, imma titkun moralment korrett. Allora il-parlamentana se jibqa' jiddeteriora għax inti semmejt id-diskors li għamel Robert Abela fil-Parlament fuq di tal-isptarijiet u fej vera beda jissalvagwarda l-interessi ta' Stewart. Mela dika seduta tal-Parlament. Maqjella. Bl-speaker ma setax jikkontrollhom u jgħajru lil xulxin. Imma kif jgħajru lil xulxin? Kif qed tajjeb inti? Isma, inti qed tgħidli Emi, inti qed tagħmel hekk u hekk ħażin. U jien kif se nwieġbek lilek? Lilek qed tgħid ara inti x'kont għamilt. Mela dak diskussjoni fil-Parlament għax dispiċċat ta' stewards u jgħajru l-naħa l-oħra fuq skansa u li dam 20 sena u li nsterqu 200 miljun u li wieħed mill-esponenti ewlenin ta' steward kien il-konsulent ta' skanska dak iż-żmien. Jiġifieri dan huwa pajjiż illi tilef il-bixra, il-linja, il-kunċett ta' moralità. U sakemm ikollna dan, ma jistax ikollna parlament serju. Biex ta' xaqa, imbagħad daħħalna l din il-12 il-mara. Konsens għasik għazaddin minar ma ġew eletti li kienet mossa moqżiża. Mossa tinten.
U allura jiena meta jgħidu li l-onorevoli għalleġ onorevoli xejn. Immorru jieħdu f'sihom. Dawk mhux suppost qegħdin fil-Parlament jiena ma nirrikonoxxihomx. U nħeġġeġ il-kumplament tal-poplu. Illi dawk li ma ġewx eletti m'għandhomx ikollhom ir-rikonoxximent tal-poplu u m'għandhomx jiġu ivvutati fil-Parlament għax dawk qegħdin hemm mingħajr m'għandhom il-mertu li jkunu rappreżentati. U għar minn hekk kien hemm uħud minnhom li kienu fil-Parlament il-leġislatura ta' qabel għax talgħu b'mod demokratiku u l-poplu ma vvutalhomx. U reġgħu spiċċaw fil-Parlament. Mela. Biex tarawx porkerija li qed ikun hemm. U again, jekk terġa' tmur fuq il-livell tan-nies li qed ikun hemm. X'ismajna daw ħafna minnhom, mit-tnax li telgħu. Assolutament xejn. Jaqraw dak li jgħidulhom. Xejn. Jaqraw u ovvjament jafġu iktar minn ta' qabel. Għandhom impjiegi intern biex iżommu r-rota għaddejja imma dina irridu nifmu għaddi memx kwistjoni ta' nisa u ta' irġiel il-Parlament li tikollok vokazzjoni għalli għara t-maqdara kem maqdara. Nien naftakar il-Mabel Strickland. Ma taqbilx maħħa kem ma taqbilx maħħa. Per eżempju, Agatha Barbara. Jina niftakar kont studenti mur bil-juher darba tal-bitni murna mill-intervista u mort fil-Palazz Ferrerija fejn il-lumem il-Ministeru għas-Servizzi Soċjali, għadu. Di ħaditni fis-7:30 ta' filgħodu. U għed di mhux se tiġi qabel id-9. Fis-7:30 kienet hemm. Sharp on time. Issa aħna kellna juher programm ta' 1:30 li nibdew fis-7:30 ta' filgħodu bum. Tibqa' sejra tajt sal-4, kelli ma nafx kemm nibdel tejpijiet dak iż-żmien u ma tqumx darba biex tmur tagħmel pipi, jew tmur tuħu kafe, li offrit li tazzilma, dawn huma politiċi ta' stoffa. Lillum m'għandniex. U kif qed tista' ma taqbilx magħhom imma nies li ovvjament ta' ċertu livell. Kompli. Naqbżu għall-medja in ġenerali llum. Il-medja saret tagħti verament servizz trasparenti għax jien donnu kif qed naraħħa. Jekk tara il-media agencies ħafna minnhom jaqblu fuq kollox, wieħed joħroġ artiklu l-oħrajn copy u paste la jinvestigawux vera, la jinvestigawux li taħseb u fl-istess ħin qed jippruvaw isiktu media oħra li tkun qed tinvestiga forsi affarijiet differenti minn tagħhom. Fis-sens nistgħu nġibu eżempju neħdu l-immigrazzjoni, forsi topic li dejjem illum qed jaħraq iktar minn qabel. U llum imur jien fuq immigrazzjoni legali, mhix illegali, għax l-illegali ma tantx għadhom jiġu, ma llum qed inġibu kulħadd jafu jara illegali. Donnu però jekk ikun hemm il-medja kollha taqbel, l-ispeċi oħna open jiġu kulħadd kemm iridu 10-50,000 m'għandniex problema, u mbagħad it-traffiku hekk imbagħad wara. Jekk ikun hemm medja oħra li forsi tibda ta' highlight issues li hawn il-problemi, mill-ewwel jippruvaw isiktuha jew iżabilħuha. Voldri fil-verità l-medja llum qed hemmhekk b'mod trasparenti għax jien jinkwitani wkoll il-funding li qed ikun hemm kemm milli hu u ġieli anke mill-gvern. Ftit ilu l-gvern issussidja għall-medja għal printed paper. Mhux ovvji inti b'mod awtomatiku kważi toqgħod daqsxejn attent. Allura vera indipendent il-medja jew le. Mela, importanti ħafna din domanda kif qedlek. It-teżi tad-dottorat tiegħi kienet Broadcasting Legislation, a Comparative Study. Minħabba l-medja jien irrifjutajt li nsir ġudikant. Meta jien offrewli batalija l-Ministru għalli inti issa ġudikant. Jien qedlu domanda waħda, onorevoli. Dak iż-żmien kont ngħidilhom onorevoli. Illum ma ngħidilhomx onorevoli. Qedlu dana se jfisser li jiena b'xi mod mhux se nkun nista' nitkellem. Għalli dik m'hemmx għalfejn ngħidilek. Jekk inti tkun ġudikant ħalqek magħluq. Qedlu forget it. Forget it. Għaliex? Għaż-żewġ kelmiet essenzjalissimi fil-medja huma l-indipendenza, u meta rajt indipendenza, indipendenza ta' ħsieb, indipendenza ta' espressjoni, indipendenza ta' aġir u dak li ngħidulu editorial independence. U l-kelma l-oħra imparzjalità. Jekk jiena appoġġejtaw sewwa, sa jiena nista' nkun ħabib sew ta' xi nies li inti qed isemmili fl-intervista tiegħek. Non ċentra
iqataw miegħek u jien obbligat li nitkellem bħala ċittadin responsabbli dak illi nħoss. Issa x'ġara. Mela, fin-1943 Malta kellha Broadcasting Council. Kien pajjiż maħkum mill-Ingliżi, kien hawn faqar immens, ma kienx hawn ebda mezzi ta' divertiment li fil-kaxxa ta' rediffusion li n-nies kienu jisimgħuha. Niftakarni jien nitla fuq bank bħalma għandna hawnhekk qudiemna biex nipprova nisma' mis-set ta' rediffusion. Ma kien hawn xejn. Imma dal-Broadcasting Council kien jirrappreżenta l-istituzzjonijiet kollha fil-pajjiż prinċipali biex dawn jaraw li l-programmi li joħorġu mir-rediffusion ikunu taħlita ta' estensjoni tal-politika barranija tal-imperu Ingliż, għax l-Ingliżi għadhom jasbu li huma imperu. Ma jafux li huma wieħed mill-iktar nazzjoni stupidi illi għandna. Il-fatt li għandhom monarkija taħra fuqhom, terdalhom flushom, jagħmlu l-ikbar skandli fid-dinja u għadhom jimirħu li għandhom dak huwa poplu kretin. Ma insomma, inħallu għadi. Imbagħad dan il-kunsill kien jikkontrolla xi programmi joħorġu. Sewwa, dal-Broadcasting Council eventwalment ġie eliminat u fis-62 meta Borch Oliver kien introduċa l-ordinanza biex jibdaw jitwaqfu l-kumpanija Maltax, ġa kienu bdew it-taħdidi tal-indipendenza fis-62 u ma kienx hawn industri Malta, Borch Oliver introduċa il-Commercial Partnerships Ordinance biex jibdew jitwaqfu il-kumpaniji. Imma ukoll fil-Kostituzzjoni li kienet qiegħda titfassar iddaħħal il-kunċett tal-Broadcasting Authority li kellu jkun hemm kontroll ta' il-Broadcasting Authority supposti kollha 6 membri. 2 jirrappreżentaw partit politiku li oċċenita. Għax Broadcasting Authority manda tirrappreżenta ebda partit imnejjek dik waħda, anka jekk mhux imnejjek. 2 il-partit liħor imma 2 siġġijiet kellhom ikunu għaċ-ċittadini indipendenzi. Ara l-fottiment u l-ħaxxa ta' dal-politiċi, ħadd minnhom ma qattażel 2 min-nies biex jgħidu aħna qegħdin fl-awtorità tax-xandir biex nirrappreżentaw il-poplu ħieles li la jemmen f'partit u laqas jemmen f'partit ieħor. Fis-62 għax da ħafna ma jafux di l-istess l-injoranza ta' tfal tagħna fl-istorja tagħna. Kenna 5 partiti fil-Parlament. Sawa? Morna lura fuq il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista, il-Partit tal-Ħaddim Ansara, il-Partit Demokratiku Nazzjonalista u l-Progressive Constitutional Party li minnu anka kenna l-Prim Ministru Howard. Ma insomma, ġifiri, inħallu għadi. ċara, illi dawn iż-żewġ partiti huma ossessjonati u qed narawha fil-prattika li jibqgħu jigvernaw il-pajjiż huma biss. Dana ma noqogħdux nippressjonaw ruħna billi joqogħdu jgħajru xulxin. Wara seduti jmorru fil-bar, jieħdu drinks flimkien, jaħxu flimkien, jagħmlu kuntratti flimkien, ejn noħorġuhom fil-beraħ dal-ħmieġ. Imma insomma, ħalliha dina. Il-punt huwa daw x'għamlu. Waqfu l-istazzjonijiet tagħhom. Stazzjonijiet li huma midjunin. Stazzjonijiet li jekk inti li ma tħallas il-kont tad-dawlu l-ilma, issib abbużivament għax mhux suppost jaqtaw l-ilma. Jiġu jaqtawlek l-ilma u daw għandhom miljuni ta' dejn għax la jħallsu l-kontijiet ta' dawl u la jħallsu l-kontijiet tal-ilma. Issa, daw fihom esponenti it-tnejn li huma għandhom avukati li jafu il-żewġ ingredienti tax-xandir u għall-imparzjalità u l-indipendenza. Jista' xi ħadd jgħid lil wan huwa imparzjali u indipendenti, jista' xi ħadd jgħid illi in-net huwa imparzjali u indipendenti, u mbagħad beda jiġri. Meta sirna l-istazzjon tal-Istat, bħalissa il-Public Broadcasting Services, dana jiġi ikkontrollat u dominat minn min ikun fil-gvern. Ġifieri, mhux il-nazzjonalisti jgħajru l-laburisti jgħajru il-nazzjonalisti għax jiena niftakar każijiet ma jispiċċaw għad. Fis-76, per eżempju, kellna katina sieħa ta' kawżi l-qorti mibnija fuq l-imparzjalità u l-indipendenza.
Għaliex għax il-partit fil-gvern kienu jgħidu qed jikkontrollu x-xandir tal-istat. Ix-xandir tal-istat m'għandux jiġi ikkontrollat minn ministru illi jappartieni il-kabinet. Għandu jkun hemm ministru għal-komunikazzjoni. U dal-ministru komunikazzjoni fost il-frijaj li kollu ikun hemm taqsima li tirregola x-xandir fil-pajjiż. Imma mhux illi iżżomm persuna li taf li jista' jtik kontribut ma ġibux hemmhekk għax taf illi jekk se jiġi hemm se jimbarazzak. Sawa? Le, Pereżempju, il-PBS tibża tistidinni lili. Anka lili. U anka lili. U anka għaliex. Għax misteħalluk titkellem dal qed tajt fuq il-PM News. U kieku l-PM News għalli isma' fuq din ma tistax titkellem. Fuq din ma tistax tajt dat tip ta' klim. Kollu grazzi tal-istedina mis-seni. U tabatna nixej. Sewa, issa, jiena sibt in-niċċa tiegħi fi stazzjon partikolari fejn nista' nagħmel dana li qed nesprimi, però anka jien dixxiplinat fuq in-nifsi illi nipprova nkun kemm jista' jkun imparzjali u indipendenti. Mhux għandek nies li jiġu u jagħmlu l-għama taż-żiemel u tan-naħa tagħhom biss hija tajba u dak kollu li jgħidu naħa l-oħra huwa ħażin. Issa, dina daħlet ukoll sfortunatament fil-ġurnali tagħna. Illum il-ġurnali ewlenin bħat Times, il-Malta Today, The Malta Independent, l-Orizzon u in-Nazzjon, kollha huma imċabsa b'ċertu parzjalità lejn l-objettivi li jemnu fih. U allura il-pajjiż qed jitlef il-valur ta' moħieres. Quindi stazzjonijiet bħal dawn, bħal PM News, għandhom jiġu preservati. Għax hekk mhux se jkun hemm nies li jgħidu l-verità u jiena grat ħafna għax iwaqfuni kwantità ta' nies. Kuljum praċett. Ġili per eżempju kun jgħat maqsum biex imur u xaħat iżomni. U nibdarru, ċeplik ta' ifimni. Il-ija verità. Jekk mux se jkollna irqajja ta' stazzjonijiet bħal dawn, illi jirreżistu din il-mewġa ta' kontroll ta' dak li najdu, ta' dak li naħsbu. Bħal per eżempju, najta ħaġa professjonalment. ċiġifieri tiġi tikkundanna il-da l-istazzjon, per eżempju. Tal-li da ġab il-xaħat li dan għamel il-fema tiegħu fuq ċertu situazzjoni għandi kun kienet il-conversion therapy. U setajlu ħaneħdok il-qorti. Setajlu ħanitfak il-ħabs. Meta da ma huwa minnu xejn. Ta' ċittadin ħieles. Għandu dritt jgħat li jrid. Umbat najru n-Nord Korea, ċina u Russja bieċensura, dik l-ironija. Le, il-medja f'Malta tilfet l-indipendenza tagħha, illum għandna bżonn gruppi ta' nies li nħeġġu. Però saqsejtni domanda qabel li tal-laċċja, iġifieri. Il-fatt li tant ħdimt u tant batejtax. Anka l-ħajja privata tiegħi kisru ili. Imħabba l-indipendenza tal-ħsib tiegħek, kuħat trid jindaħallek, se taffettwa lill-mara, se jaffettwaw l-tfal. Però il-punt huwa dana illi jekk mhux se nibnu media fejn ikun hemm nies bid-difetti kollha tagħhom għax ħadd mhu perfett. Illi jgħidu isma' dawn huma regolamenti ta' kif irridu immexxu l-istazzjonijiet tagħna. Minar ma jkun hemm intħil bħal tal-One u bħal tan-Net. Sewwa, u mingħajr l-istazzjonijiet satelliti ma nġibuhom jiddependu fuq l-awtoritajiet. Ħantik eżempju. Illum kollox eluf kbar biex tmexxi, mela inti iċempillek ministru, jgħidlek isma' ħantik daqshekk, u daqshekk ma tfissirx 5 euro. Mela mhux hekk ikunu 4%. Ħantik daqshekk, imma darba f'ġimgħa darbtej f'ġimgħa ħanibatlek il-PRO tiegħi u niġi bħala ministru. Ikun hemm id-domandi lesti, immaġinak inti il-ministru, jiena jkolli domandi onorevoli, ngħid sew il-libsa illi inti libes ġiet maħduma minn fabbrika Maltija u li lilek qiegħda toqgħodlok komdu u qed narak li anke meta tixċaqlaq ma tħoss ebda forma ta' diskomfort, u inti se toqgħod tgħidli bħala ministru. Ekk isiru, malli jkun hemm xi programmi oħra fuq dawn l-istazzjonijiet. Illi mbagħad jikkritikaw il dak il-Ministru, inwaqqaf lek iċ-ċejċa.
inwaqqaflek iż-żejża. Bliema dritt biċċa ministru serf tal-poplu li ma jistoqlux is-sejja onorevoli jiġi jiddetta il-flus li qed iġib minn fuq it-taxxi tal-poplu jew mill-Unjoni Ewropea kif inti għandek tmexxi l-istazzjoni. Ma wasalna f'dik is-sitwazzjoni tal-biki. Le il-sitwazzjoni fir-rigward tal-medja trid tiġi totalment ristrutturizzata u jiena mingħajr ma nagħmel riklami għandhom imorru għal dak li ktibt fit-teżi tiegħi fl-1976 ta' kif ix-xandir għandu jitmexxa. Daw l-aħħar snin reċenti, jien niftakar jien għandi 44 sena, niftakar meta kont żgħir jiena għalkemm kienu jgħidulna m'hawnx libertà u hekk. Kulħadd seta' min jgħid bil-laqmijiet, min jgħajjar il dak, min jgħajjar il-ieħor u normalment kulħadd jew joffendik lura u kollox kien jibqa' għaddej. Illum fl-aħħar tista' tgħid 10 snin daħħalna dak l-imbierek political correctness li fil-fema tiegħi tiġibna f'sitwazzjoni li ma tista' titkellem fuq xejn. Għax jekk naraw l-ammonti ta' nies li tresqu l-qorti, kulħadd tefa' l-affarijiet taħt hate speech, il-political correctness ġibnieh kollu hate speech, ma taħsibx li danet dittatorjat fil-verità jiena nemmen li l-libertà naqset ħafna ħafna. Li inti anke l-fatt li biex titkellem jew biex tikteb trid taħseb li tara li m'intix ħadd offendi xi ħadd ukoll fl-istess ħin m'intix liberu. Ma jinkwitakx dal-fatt. Ara nibdielek minn fatt li semmejtlek. L-aħħar dram li jiena ħdimt fl-1979 kifetlek kien Hotel Kogdor ta' Fejdo. Li dinja farsa brillanti, ironika u tiċċentra fuq dan il-karattru illi ma setax jitkellem sew. U allura il-qofort ta' dil-farsa kollha li taqsmek bid-daħel. Kienet dan il-karattru illi biex jitkellem u jesprimi lilu nnifsu rrid jitkellem jgħidulu bil-ħoħi ħoħa. Daka ma tistax tagħmel dak it-tip ta' dram illum. Għax jgħidulek qed twaqqa' għaċċajt min għandu xi difed biex jitkellem. Li dik żgur ma tkunx l-intenzjoni tal-awtur. Fuq di morna fl-estrem. Nieħdu l-każ imbagħad, pereżempju, fit-2006 ta' Norman Lowell. Sewwa? Li jiena nafu blamment billi konti l-avukat tiegħu. Dana ma kien għamel xejn. Ta' kien ma min jafu l-Norman kien ma xi grupp ta' ħbib tiegħu marru f'żewġ lokalitajiet, wieħed il-Fraben il-Qawra u l-lokalità ieħor kienet in-Nigret, iż-Żurieq. U dawn waqt li qed jiklu xi ħaġa u jxorbu mbit. Norman qatt jagħmel waħda mill-speeches tiegħu u xi ħadd iffilmjah. Fost l-affarijiet li qal, pereżempju, il-Fenek Adami kien sejjaħlu Lumumba li kien il-President tal-Kenja dak il-żmien u għamel xi kummenti fuq in-nies illi llum ngħidulhom ta' Karna John Score. Sewwa. Dana xi ħadd irrapportah u kien hemm inħolqot artiklu fil-liġi kriminali għatta apposta leh. Artiklu 82A tal-Kodiċi Kriminali fej proplu introduċa dil-kelma li jettint. Hate speech. U kien għall-affari tiegħu id-dar dan, jieħu xawer, ċaħat fetaħ il-bib ta' barra tad-dar tiegħu, meta ħareġ mix-xawer, ikkanta isib uffiċjali u arrestawh. U ħadu id-depo. Kien f'dak l-istadju waqt li kien qiegħed id-depo illi ikkuntattjawni biex nitlab il-qorti ħalli nkun nista' nara eżatt biex qed jiġi akkużat. U da ġie akkużat illi kien qed iferrex diskors illi joħloq mibeda lejn ħaddieħor li waqqaċċajt il-persuna tal-President. Xi twaqqaċċajt il-persuna tal-President? Jiena ngħid il-ħabib tiegħi George Vella x'ilma doffi qed tagħmel bħala President tar-Repubblika fejn jaqbillek titkellem u fejn jaqbillek ma titkellimx.
Issa jien iktar aggressiv. Norma laqqas biss kien Għalek, daqshekk aggressiv. U l-maġistrat tal-assa illum hija mħallef. Ridet tibatu l-ħabs. Sakemm jistemma l-kaset. U għettila, makxiex, kif tittibatu l-ħabs? L-għanet, dan huwa raġel illi assolutament il-ħajja jħares leja b'toma ta' umorizmu, b'toma ta' sarkazmu, b'toma ta' ironija. Għasja fu xie jfissru dal-klim il-parlament. Ġabu illegali kollu, li tkun ironiku. Kawza li damet sejra il-snin, u ma ninsjaqat, meta ġiet biex tagħti s-sentenza il-maġistrat li differita għal 3 darbiet konsekuttivi, sewa, is-sentenza ma kienieċ 10 sabituħati, is-sentenza kienet edha miktuba di imnaċa. U jien qed ngħidlek, Sur Lowell, illi din is-sentenza għandha servi ta' xabla ta' Demokle. Issa n-nies fil-Parlament probabbli jgħidulna minnu Demokle. Daw l-ignoranti li għandna rappreżentant tal-poplu. Demokrasi kien persuna fil-Greċja illi kien jistilla id-disciplina fin-nies billi qiegħdhom taħt ċabla. U jekk inti tiżbalja, ix-xabla tinżel fuqek u taqsamlek rasek fit-tnejn. Iġifieri dan ma kienx instabħati, imma sentenza ridet isservi biex hu jikkontrolla kif jitkellem. Qed tifhem, u bniedem illi fit-tajjeb u l-ħażin tiegħu seta' jagħti kontribut kbir lill-pajjiż għax anke jekk tajtina ma nagħtix każ, u anke jekk sussegwentament daħareġ għall-elezzjonijiet tal-membru tal-Parlament Ewropew u fl-aħħar elezzjonijiet li ġab xi 10,000 vot, something like that, il-fattu illi bniedem tnafru. Iktar ma nħallu n-nies ħilsa li jgħidu dak li jridu, jgħidu dak li jaħsbu, jagħmlu dak li jħossu jimplementaw, dejjem naturalment f'inkwadratura ta' ċiviltà, sewwa iktar il-pajjiż ikun b'saħħtu. Għax jekk mhux se nerġgħu nibnu l-moralità fil-pajjiż, ħammorru l-baħar kif marret il-medja, kif marret il-modus vivendi, aħna ngħidulu, il-joie de vivre kif konna ngħixu. Għaliex m'għandekx tħossok ħieles li f'pajjiżek m'għandekx titkellem kif trid, naturalment maħniex ngħidu b'mod mhux ċivilizzat, imma mod illi kollox għandu jiġi aċċettat fl-inkwadratura. L-idaqat m'għandhom qatt jiġu ċenżurati. Kif qed isir? Issa, topik ieħor ukoll li nqala mhux dal-aħħar ilu tista' tgħid jiġi diskuss daw l-aħħar snin ukoll. Il-komunità LGBTIQ. Nafu li ovvjament hawn każijiet li llum qed iħossuhom meddadaw għax xi ħadd jitkellem forsi ma jaqbilx mal-way kif jgħixu. Li ma taqbilx jien nemmen li huwa dritt li titlob il xi ħadd li joqtol il xi ħadd u għax gej ovvjament huwa reat. Però jien naħseb li qed naraw żewġ standards differenti. U ħanġiblek eżempju, ftit xhur ilu kien hemm mara il-belt kienet daqsxejn sexy insomma u kienet libsa di malja biss ġol-belt. Qasħieħ fuq il-medja, għax di mhux sewwa bħaġa bil-bikini, u l-pulizija waqfuha. Però ftit xhur wara jiġi l-gay parade. Ikollok nies mhux wieħed ngħid tlieta prattikament bil-malji jew tista' tgħid kif tgħid inti b'sormon barra, ikun hemm tfal ukoll preżenti u qisu ma jiġri xejn. Issa jien mhux qed ngħid li ċaħħat il-daw, però mhux double standard għamela mara bil-bikini waqqafta. U għax hu l-gay parade kulħadd jista' jagħmel li jrid u prattikament joqgħod erwin kważi kollu ġewwa l-Belt Valletta. Taqbel ma da jew le. L-element ta' double standards, fortunatament, qegħdin naraw il-ħin kollu fil-pajjiż. L-aħħar eżempju klassiku u li jdarras u da qed ngħidu bir-rispett tal kulħadd bħala avukat, il-każ ta' Mark Camilleri. Għamel x'għamel, tajjeb jew ħażin, dak mhux se niddiskuti jien. Aħna ngħidu qiegħed sub judice. Imma fejn smajniha f'daw l-aħħar snin f'reati serjissimi li jimminaw is-sigurtà tal-pajjiż, li serqu lill-pajjiż, li ħxew lill-pajjiż, li ħxew lil ħafna ċittadini fih. Data Mark Camilleri finqas
finqas minn 12 sija mid-digrit tal-imħallef illi daw kellhom jagħmlu riċerka jekk dak isirx id-digrit tad-divjet tal-qorti biex ma jiżvelax ċertu dettalji. Il-Pulizija batu messaġġ iva dak iser. U allura ordni mill-qorti biex dana jittieħdu passi u jresqu ħaddis prezz lejn l-awtorità tal-qorti. Meta dan huwa dibattibli ħafna f'soċjetà demokratika. Imbagħad każijiet ċari ta' nies li ripetuttivament edda toħroġ li kienu involuti f'korruzzjoni kbira fil-pajjiż, f'serq ta' flus il-poplu, fi privileġġi li assumew għalihom infushom għad-detriment tal-interessi tal-poplu. Dana ma issemmix. Fil-messaġġi stesem li saru daw l-affarijiet u ma tressa assolutament ħadd voldri. Issa fir-rigward din titħol mhux reliġjon jew diċenza jew indiċenza, moralità fil-pajjiż. Sewwa? Dawna jiena għandi ħafna ħbieb illi jsejħu lilhom infushom. Gays kemm Malta kif ukoll barra, imma hemm il-limitu għal kollox. Inti ma tistax tinqeda f'Malta biex nies illi għandhom dawn it-tendenzi jew din il-kundizzjoni. Ma tiġ tiġi f'estremità issa illi għax inti hekk li trid talaq li ħalqi biex ma nikkummentax fuq hekk, mela jiena ngħidlek, Aziz Melkim, jiena pappagall u li tindirizzani sur pappagall u jekk inti tajt li jiena x'qed ngħidlek pappagall jiena miġnun, jiena lilek ħanmexxilek kontra U titfan il-ħabs. Dak li qed isir fil-pajjiż. Issa, malli nitilfu il-morali kull pajjiż fid-dinja. Xtellef l-Imperu Ruman li kellu kull imkien meta tilef il-moralità. Xtellef il-mixja ta' Adolf Hitler meta tilfu il-moralità. U dak li bnejna dan il-pajjiż se jwassal u l-Ewropa in ġenerali. U l-Ewropa u se jwassal it-telfa tal-moralità. Irid ikun hemm tirrispetta. Di aħna se jkollna waħda mill-ikbar parati tal-gay parades li qatt saret. Għalfejn qegħdin nitqazzu b'dan il-mod. Iridu jgawdu. Sewwa, imma toqgħodx timponili bl-istil ta' ħajja tiegħek fuqi u jekk jien niġi nikkummenta fuq dak l-istil qed tivvinta liġijiet anka qed tagħmel akkużi li għadhom mhux fil-liġi biex persuni oħra teddidhom li ntefgħu. Dika mhix aċċettabbli. Għalhekk qedlek Melkim irid ikollna nukliju f'dina l-organizzazzjoni li għandna nerġa' nirrepetilek għat-tielet darba, soċjetà organizzata għar-riforma ta' Malta indipendenti. F'Sormi għandna nsibu s-serħat. Soluzzjoni. F'Sormi għandna nsibu s-saħħa. F'Sormi għandna nimxu l-qudiem. Ħalli dal-pajjiż umur aħjar. U fil-fatt jiena l-ġimgħa l-oħra mela kelli guest persuna gay ukoll li wkoll di qalet u għamlet ċara li qed tiddejja ukoll b'daw l-affarijiet li qed jiġu organizzati minn dawn l-NGOs fisem il-gays. Għax daqqa ċaru tont għal jien għandi moħħ u nista' niddeċidi jien għal ħajti u ċertu affarijiet idejquh ukoll. Għax għandu element kif qed tajjeb inti ta' moralità u li hu skandalizzat li daw qed jiġbruhom kollha f'keffa waħda donnu jisu gej m'għandux moħħ li jista' jirraġunu jkun differenti. Voldri tajjeb li daw l-affarijiet nibdew ukoll niddiskutuhom. Ekku. Mela, l-edukazzjoni. L-edukazzjoni ngħidu li l-bażi ta' kollox. Illum is-sistema edukattiva kif qed tara ħaxina bħalek ukoll voldri naqbel mhux naqbel huma fatti. Qed ibaxxu l-standards, qed idaħlu ċ-ċensur anke fost it-tfal u l-brainwashing ta' ċertu aġendi. X'soċjetà ħajkonna? Jekk il-ġenituri mhux jindunaw ħajqfu u jikkritikaw is-sistema edukattiv huma u forsi bekk nibdlu r-rotta. Għax jidhru mhux tfal qed joħorġu mill-iskejjel, qed joħorġu puppets ma jistgħux jaħsbu, jibżgħu jaħsbu u jibżgħu jitkellmu. Mhux talli l-edukazzjoni meta ngħidu l-edukazzjoni tfisser it-taħriġ biex inti titgħallem dwar dak illi qed jagħmlek bniedem f'soċjetà partikolari, arrikkita, jiġifieri miżawda, b'referenzi u eżempji
ta' każijiet, inċidenti u sitwazzjonijiet internazzjonali. Jiena nappartieni lil ġenerazzjoni fej l-istudju kien drakonjan. Jiġifieri maqful, border, għal 8 snin sħaħ, barra l-iskejjel preliminari, għandek is-sigħat ta' studju, għandek is-sigħat fejn inti tmur tagħmel ftit sports, u għandek is-sigħat ta' talb. Jiena kont nitlob dejjem permess biex fejn jitlu s-sigħat tal-isports. Ma nagħmlux u mmur nitħarreġ fuq il-palk biex nitgħallem nikkomunika, nieħu sehem f'dibattiti, fid-drammi kif fil-fatt għamilt. Żewġ drammi li jien għamiltu l-impressjonawni ħafna huwa meta għamilt il-parti tar-Re ta' Siam fil-King and I u l-parti ta' Captain Von Trapp fil-musical The Sound of Music. X'fihom in komun dawn iż-żewġ musicals magħrufin? Id-dixxiplina. Id-dixxiplina ta' kif trobbi tfal. Dixxiplina li jien ipprovajt nuża meta kelli it-tfal tiegħi, jien għandi 6. Imma ta' Captain Von Trapp għaddiet. Ta' Emi Bezzina ma ddietx. Il-għaliex bdiet dieħla dana is-sinkobu illi it-tfal ma tistax tikkorreġihom. U jagħmlu li jridu. It-tfal ma tistax tajjat magħhom. Illum għandna organizzazzjoni tal-waħx illi għandha l-bażi tagħha Santa Venera illi tifel jew tifla, żagħżugħ jew żagħżugħa, anke tkun sempliċiment għajjat magħhom, jew għamil xi forma ta' dixxiplina, iċemplu, jiġu, kelli każijiet jien. Fejn tfal mhux biex sittieħdu St. Luke's fejn hemm dipartiment jgħidulu SIPS, Children and Young Persons Section. U s-sib psikjatra hemm, il-psikjatra li tqajt miegħu jien kien vera ċuċ, jipprova jikkonvinċi. Probably kollu bżonnu. Jipprova jikkonvinċi lil dan il-ġuvnot biex huwa jiddeċiedi illi jekk qed isib il-xi ħadd mill-ġenituri tiegħu aggressiv, allura hu m'għandux jibqa' jgħix ma' dan il-ġenitur. U hekk għamel il-ġuvnot. Daw għandhom djar, qed iħallasom il-gvern għalihom fejn qed jibatuhom hemm. Iġifieri, jifirdu l-familja, jifirdu l-uliet mit-tfal, taħt l-iskuża illi hemm il-vjolenza, taħt l-iskuża li hemm l-aggressività. Allora, it-tfal laħejnilhom mid-dixxiplina. U fejn ikun hemm ġieli każijiet ta' abbużi serji, ma jsir xejn. Ma jsir xejn. Għax jibżgħu minnhom. Allora, it-tfal qed ngħidulhom isma' dixxiplina m'għandux ikun hemm. Għamlu li tridu, issa mbagħad. Ximsirka m'għandhomx jistudjaw imħabba t-tensjoni li ħolqilhom l-eżamijiet. Jiena ma nafx kemm l-eżami għamilt. Anka jien. Sewa, u jkun hemm it-tensjoni tal-eżamijiet, imma jrid ikun hemm id-dixxiplina. Biex ħadd il-gradi kollha li ħadd jiena sewwa maqful. U kieku m'għandekx kward minn knowledge li għandek illum. La toħroġ. Bil-garanzija. La toħroġ, la tiltaqa', tistudja diversi awturi, il-Latin, il-Franċiż, it-Taljan, l-ekonomija, l-filosofija, l-istorja. Ma jafu xejn minn dan. X'jikkomunikaw illum? Jikkomunikaw kemm qed iqumilhom. U bil-Viagra ta' 18 sena bil-Viagra. U qed jieħdu mbagħad għandha mentalità illi hija inaċċettabbli. Meta l-awtoritajiet qed jilleġislawlek u jkunu ġenerużi fuq il-mixja ta' droga, Malta sirna bennina ta' droga. Ma nafx bażijiet ta' kokaina, eroina. U naqbduhom imexxu drogi, u nġibuhom il-qorti fejn hemm drittijiet ta' avukati xi tħallsu ħafna drabi bl-eluf. Bl-eluf u nafx qed ngħidlek. Jajdulu issa se jagħmel kors, jew issa se tagħmel kors ta' riabilitazzjoni, u mbagħad daħlet dil-kummedja tat-tatus, kulħadd b'ġismu imtaqqab bit-tatus u li dawna mhux xi ċajta x'hemm ħafna barrani hawn Maltin tajbin ferfih. Jiena ma nistax għalih. Ma hawn barranin
Dawna mhix xi ċajta tal-li għamillek Siqek jħoddok xi 1000 euro. Mela, iġifieri, daw għaliex man, dan it-telfa kollox huwa marbut ma' telfa tal-moralità. L-edukazzjoni marret il-baħar, m'għandniex kurrikulu ta' nies illi vera impenjati fl-istudju sa' mhux qed ngħid kulħadd ignorant, mhux qed ngħid kulħadd ċuċ, imma il-verità hija din. Qed jeżdiedu. Anka tiġi biex titkellem ma' kollegi, isma' ħalli ngħidlek x'qal it-tali awtur fuq da' suġġett. U ħallik mit-tali awtur. Jien għandi dan noti li ħadthom minn dan il-lecturer part-timer illi għallimni u llum qegħdin jgħataw fil-qrati tal-ġustizzja, mhux tab xejn qed ikollna żbalji serji fil-proċedura, mhux tab xejn qed ikollna każijiet ta' gravità u serjetà u dak li jkun joħroġ il-liberat minnu imħabba żball bil-mod kif titqiegħed l-akkuża. Issa dan n-nies qed jgħidu da sar vera biżball, sar b'ignoranza, jew ma' kakkerija għax xi ħadd ikun qed jitkellem ma' xi ħadd. Din hija xi ħaġa oħra mal-edukazzjoni tittorbot il-fatt illi qed nitilfu l-fiduċja fl-awtoritajiet. U kull min ikollu kariga fl-awtoritajiet, ministeru li ma' ministeru ikun, jabbużaw bil-fondi, jabbużaw fil-relazzjoni tagħhom ma' xulxin. Pajjiż li qpa sejjer hekk, triq waħda għandu sejjer il-baħar u sejjer. Mela, xi oħra wkoll li nistgħu naqbdu fuqha hija l-kriminalità. Ftit ilu kien hemm espert suppost mill-ħafna esperti ovvjament li qabbad il-gvern fej qal il-crimes serji f'pajjiżna u l-crimes in ġenerali huma fl-inqas livell li qatt kellna. Inti temmina di għax jien nifhimni li nara u nisma' minn nies u fit-triq li tara. Jew ukoll qed n-nies qed jibżgħu jirrapportaw għax dik xi oħra. Li jgħidulek isma' da ma ħajsir xejn, mela għalfejn irrapporta. Il-verità hi il-kriminalità qiegħda tiżdied ma x'qed jiġri. L-iktar waħda serja li għandna bħalissa hija il-problema ta' drogi. Serjissima. U l-poplu mhux qed jinduna kemm il-pajjiż jinsab taħt teddida minħabba dil-problema ta' drogi. Illum l-inqas problema illi jkollok aqa' vittma ta' droga. U la darba taqa' vittma ta' droga, inti ma tistax tieqaf tieħu droga. Allora biex inti tieħu droga, jew qed inkissru l-familji. Għanna tfal li jgħixu mal-ġenituri, ġenituri li qegħdin anzjani u bil-pensjoni, u jiena nafx qed ngħid bħala avukata xi jiġu jibkuli fl-offiċju, ikissrulhom id-dar. Jekk il-ġenituri ma jtuhomx il-pensjoni, ħalli jkunu jistgħu jixtru id-drogi. Sewwa? Inkella apparti illi jieħdu id-drogi, hemm il-gravità, hemm is-serjetà. Illi drogi ifaqruk. Illi drogi ifisser illi inti qed iddaħħal eluf biex dawn il-eluf mbagħad jitħallsu jew l-avukati jew il-proċedura illi issir il-qorti jew li nużaw l-iskuża li sa se nagħmlu programm ta' riabilitazzjoni. Mela, ma' droga jiżdied il-serq. Ma' serq u droga tiżdied il-vjolenza. Għaliex jekk inti tkun għaddej f'burdata taħt l-effett ta' drogi u kellna ħafna każijiet. Anka nies inqatlu. Ta' sewqan u nies inqatlu u l-vjolenza domestika daw kollha marbutin ma' xulxin. Issa, min għalhekk qed tiġi kontradetta l-fatt ta' stqarrijiet li saru fl-istess perjodu ta' kemm qed jiżdiedu l-każijiet ta' vjolenza domestika fil-pajjiż, li l-pulizija m'għandhomx ir-riżorsi biex ilaqqu mal-kwantità ta' dawn il-każijiet, illi biex jiġi appuntat każ ta' vjolenza domestika l-qorti irid jieħu is-snin biex jiġi appuntat. Imbagħad għandna t-traċedja l-oħra li inħattru s'issa 27 imħallef u 25 maġistrat imma staff fil-qorti imħarreġ u imħallas adekwatament biex ilaħħaq mal-volum tax-xogħol m'hemmx. Qorti li jiena rajt imbena, sewwa jiena bdejt nipprattika hemm fl-1900
1976 u dal-ewwel ġebla tiegħu kien fl-1971 għax Borġ Olivier li jagħmel il-Foundation Stone kien qed jaspira illi kienet ġejja l-elezzjoni f'Ġunju ta' dik is-sena li jkunu li jinawgura dak il-bini, fil-fatt li fl-elezzjoni b'vot wieħed biss u Domintov sar Prim Ministru. Għandna qorti li huwa kbir mibni fi stil barokk, imma ma jistax ilaħħaq mal-volum ta' xogħol illi hemm, allura x'qed jagħmlu? Irraqqu, jibnu kmamar hemm żgħar, però staff imħarreġ biex inkunu nistgħu bil-Malti namlu xi ħaġa illi dawna isibu il-faċilità, dana m'għandniex. Din hija xi ħaġa serissima. Jiġifieri il-kriminalità qiegħda tiżdied imma b'mod sottili li l-awtoritajiet ma jridux jaċċettaw. U għaw fejn tiġi tajda wkoll di Malcolm. Qed ikollna bir-rispett kollu lejn ħafna ħbieb fil-korp tal-pulizija li għandi, korp imnawwar. Rajna għadu kif rajna inċident riċenti fejn l-imħallef Consuelo Xerri Herrera it-timbrat l-assa tal-pulizija tal-imsida f'sentenza bħala post tal-qħab. Meta ħarġu dal-każijiet ta' pulizija li jissa ħareġ illi stuper membru oħra fil-korp tal-pulizija fil-ċina tal-istess. Assa it-tnej li huma ħarġu mill-korp tal-pulizija imma kollox marbut, osserva, dan il-programm stajt sejjaħtlu int. L-estensjoni, l-implikazzjoni u t-tifsira tal-kelma moralità. Fej ta' għadik, jaqa kollox. Nistaw nżidu mal-moralità, suġġett ieħor. Il-kostruzzjoni f'pajjiżna. Nafu li qed ikun hawn numru ta' buildings li telajn. Qed jitilgħu b'mod ħażin, għax fil-fatt mhux ħafna minnhom Alla ħares ħafna, uħud minnhom qed jaqgħu inqatlu nies b'mod innoċenti, fosthom iż-żagħżugħ Jean Paul Sofija, però donnu il-gvern iridu ngħidu fl-aħħar mill-aħħar il-gvern qed imexxi l-pajjiż, laqas biss irid jiftaħ inkjesta fuq dal-każ għax jidher mill-informazzjoni li ħarġet li l-artija tal-gvern għaddewħi xi kontrattur ieħor għaddieħi xi ħadd, il-perita suppost kienet xogħol mal-gvern u għedha suppost fuq dak il-proġett, taħwida buljata sħiħa. Jinkwetawk dawn il-fatti, għal da jistgħu jkunu tfal tagħna fl-aħħar mill-aħħar, jew familjari tagħna. Indina mill-kwistjoni illi jinkwita, il-kostruzzjoni saret pjaga fil-pajjiż. Illum anka attivisti li huma estremi fil-kunċetti soċjalisti tagħhom, Malcolm. Daw l-attivisti ħaduha kontra l-gvern talli qed jiġi rikattat minn spekulaturi u żviluppaturi illi qed ixaħmu l-partiti. Imorru jippuppaw wiċċhom u sormhom l-istess Kastilja fuq il-mejda ta' Kastilja. Mingħajr ma ngħidu illi barra il-ħitan ta' Kastilja jkun hemm vannijiet mimlin b'xampanja u bimbejjet u dana biex jingħataw bħala regali. U dawna qed jiffinanzjaw lil partiti politiċi, kemm ta' naħa u kemm ta' oħra. Xiġifieri 4 min-nies jiddettaw fejn jittieħed l-art, fejn jinbew il-blokok, jiġu jaqgħu jqumu kemm se jbatu n-nies tal-lokal. Il-kostruzzjoni saret pjaga illi l-ewwel illi tispikka fiha hija in-nuqqas ta' pjanar. Pereżempju, jekk post ġi infassalu mibni biex ikun hemm blokka ta' 3 appartamenti, 3 solari. Kif ixxaħħam u tingħata permess biex dan jitla 3 solari oħra u penthouse. U ma tagħtix każ illi l-kostruzzjoni ta' dak il-post għandu katusa daqshekk għal dranaġġ li kienet intiża għal 3 min-nies f'daqqa waħda titlaħħaq ma' 60 ruħ. Allura jispakkaw il-kanen ta' dranaġġ, ħara ħireġ fil-btajjer tan-nies illi jkunu fil-viċin, mela detriment tas-saħħa, iħaltu ħafna drabi id-dranaġġ mal-pajpijiet tal-ilma biex ma jifrankaw. Ekkim sejħin kontratturi ħafna minnhom tal-ħabba gozz, mhux kollox,
U dana joħroġ il-permess. Kemm il-protesta saret? Per eżempju, fil-kas ta' Pembroke, fil-kas ta' 100,000 proġett. U l-autorita tal-ippjanar ma tatix każ. Umbat insiru nafu illi direġenti ewlenin tal-autorita tal-ippjanar kellhom manom pasta idejhom imdaħlin fil-liħ illi se jagħmlu. Jo regali, insifrum ħammorru Las Vegas, ħammorru hemm, nilabu karambola ma' xi waħda, ifimni. Le, il-Kostituzzjoni hija pjaga, in-nies xebaw fuq din, però l-iżviluppaturi għamlu lill-politiċi il-pupazzi tagħhom. Għax daw qed jgħidulhom isma' aħna ntukom permess biex tagħmlu hekk u hekk, intom tudu tuna daqshekk. Allora min jista' jikkompeti? Illum elezzjoni ġenerali anka f'dan it-tikka ta' pajjiż. Jekk m'għandekx biex tibda biljun Għas tibda. ma qas tibda. Mela il-part hekk sejħin il-partit iż-żgħar. Kif jistgħu jiġġieldu? Xi darba. Jiena bħalissa niftakar f'Normi l-ewwel f'waħda mill-kampanja elettorali. Dabla budget ta' xejn. Xi 900 kien. Imma xi ħadd li kellu madwaru ġitu l-idea jagħmel dal-bżiżaq tal-helium. Aha, niftakara. Vot Normi l-ewwel. U lejlet l-elezzjoni telqu dal-bżiżaq fl-ajru. Xorta rnexxielu jġib 10,000, imma Kieku għandu miljun. Għaliex il-gvern u l-oppożizzjoni għattapar se jridu jissiltu ma' xulxin. U bat toqgħod attent. Għad smajtom jissiltu fuq il-kostruzzjoni, għad smajtom jissiltu fuq daw l-iżviluppaturi, għad smajtu jissiltu li l-istat għandu jagħti fondi lil partiti politiċi f'livell ugwali biex dawna propju ma jaqgħux vittmi tar-rikatti ta' daw l-iżviluppaturi. Le, allora l-Kostituzzjoni hija problema kbira. Is-inti semmejt dal-każ ta' Jean Paul Sofija. Jiena is-simpatija anka bħala missier ta' 6 tfal. Is-simpatija kollha tiegħi ma' dilhom li għamlet sew li qiegħda tissielet u jiddispjaċini ngħid inħossni disgustat mill-reazzjoni tal-ħabib tiegħi, il-Prim Ministru Robert Abela, li qal li ma jridx jagħmel inkjesta pubblika fuq dan il-każ. U parti mill-raġuni għatta inti. Għaliex? Ta' kien hemm nukliju ta' nies kollha involuti f'dipartimenti governattivi. Jafu bis-sigriet interni. Għamlu konsorzjum bejnietom. Biex jibni il-binja mingħajr ebda apparentament pariri tekniċi ta' ċertu fondatezza li waslet għat-telf tal-ħajja ta' dan iż-żagħżugħ 20 sena. Jiena mill-ewwel malli ġara l-każ li l-Prim Ministru għetlu kull min kien responsabbli għandu jittieħed fuq il-lan tax-xogħol. Inneżżawhom arwenin u nħalluhom hemm disposti għan-nies biex dak li jfettillhom għandhom jagħmlu n-nies fl-isem tal-ġustizzja jagħmluha. Dana mhux aċċettabbli għall-awtoritajiet għax qed jgħidulek qed tinċita n-nies kontra xi ħadd. L-intenzjoni mhix diki, imma laqqas ir-reazzjoni m'għandha tkun illi l-Prim Ministru jirraġuna, isma' jiena mis-se nagħmel inkjesta u ta' ħasla lill-maġistrat li qiegħda tagħmel ir-rapport fuq l-inkjesta biex tfittex tħaffef, mela dawn affarijiet li tħaffef tittaħseb, tirrifletti. Jiena anka qabel ma nikteb xi protest ġudizzjarju jew ittra ġudizzjarja jew kawża għal qorti tiddum taħseb kif se tqiegħed il-kliem, l-implikazzjoni ta' dawn il-kliem li mhuwiex sew illi allura il-kostruzzjoni minkejja li hawn id-gergir fuqha u n-nies ma jridux iżjed qiegħda sservi ta' skuża għall-gvern biex iħalli mhux biss lilha imma se jkollna l-problemi ta' iżjed u iżjed barranin jiġu fostna hawnhekk u diġà huwa stmat illi għas-sena 2024 pereżempju ħankunu iktar minn 2.5 miljuni 3 miljuni f'dan il-pajjiż bil-problemi infrastrutturali li għandna. Għandna domanda minn xi telespettaturi li qed isegwina. Qed isaqsu kif jista' jkun hawn ġustizzja meta l-istituzzjonijiet blu aħmar u tal-madwar huma miftiema u għaldaqstant meta kulħadd implikat kif jista' wieħed jagħti
jagħti punizzjoni adekwata. Il-maġistrati ħareġ ukoll riċentament niftakru il-Dr. Abela, il-Prim Ministru, jitkellem l-intaqa' ma' maġistrat kif jistgħu jintaqgħu mal-politiċi u l-Kommissarju fil-but tal-politikanti hawn il-prinċipji tad-demokrazija jew mhux jaħdmu. Id-domanda li saqsew kawwek wiġibnija fid-diversi tweġibi li tajna fil-korsa ta' dan il-programm. Però ħan iċċaraw għadin. Għaxin inku għedni u kafe, ximkien per eżempju, u jidħol imħallef, jew jidħol maġistrat, raġel jew mara. Ma nistawx nġibu l-imħalfin u l-maġistrati jibżaw mill-li jitkelbu man nies. Allora jina naħseb fuq din il-Prim Ministru ġi miżinterpretat. Jekk da kif xi riċeviment, kif ikunu ħafna. Jina fil-fema tiegħi u kelli kontroll malli jinti ssir ġudikant u hekk kienet il-prassi. U membru tal-Parlament, l-atmur tiġijiet, l-atmur funzjonijiet, xolok bis-suwa inti serv tal-poplu. Min imur f'dal-parties u engagements u dannej kollu bil-fors se jaqa' vittma ta' dawn it-tentazzjonijiet. Imma, nerġa' nirrepeti, jekk jien qiegħed nieħu kafe u jiġi mħallef jkellimni. U isma' x'jidillek pereżempju fuq is-sentenza li tal-imħallef Francesco De Pasquale li hija sentenza brillanti ta' 136 faċċata, jew sentenza li ngħata ġimgħa wara mill-Prim Mħallef Market Kuti fej qal le mhux bil-iżviluppaturi imur jagħmel biċċa diżin bil-lapes ħalli għajt isma' m'hemm xejn ħażin illi nitilgħu 5 solari meta ir-residenzi kollha tal-madwar huma sa 2 jew 3 solari. Il-qorti tal-appell hemmhekk serviet bħala dawl illi iġiel il-min jifletti li l-autorità tal-ippjanar ma tistax tagħmel li trid. Fil-fatt naħseb dak il-sentenza kienet xaqta dawl fil-ħafna dlam li hawn. Ekku. Li fil-verità jekk tiġġiela ta' drittijiet tiegħek b'xi mod jew ieħor tista' tasal. Dak il-messaġġ ta' programm bħal tiegħek. Le ekku għax ħafna nies jibżaw jimmen kollox fodri joqgħod igerger mbagħad fix-xintejn l-usma tkellem le għax jitallef li l-overtime għax jekk ħanibqgħu b'dik il-mentalità fodri. Le hemm oħra. Sewa, di xiġifieri tmur tistieden li xi ħadd. Tista' tgħidli domandi li tittamilli jew ħantik il-lista ta' domandi. X'għandek issaqsini. Jien nibatom jieħdu f'xejr. Ejja ngħidu nibatom jieħdu fil-qamar. Jixxejru. Le. Min irid jagħmel, imma osserva, kollox mibni fuq il-moralità. Moralità. Issa wkoll għax dal-programm huwa live. Dal-programm live Mela, Voldri. Mhux ħaniċċensura wkoll. Għada wkoll reġa' Mark Camilleri għadu kif ħareġ ukoll biċċa news oħra li jidher li xi deputat kummissarju fil-Pulizija kienu wkoll xi parties jew parti ta' Rożjenko Tajjer. Ovvjament wieħed ikompli jistaqsi speċi għalfej mhux tittieħed azzjoni fejn hemm bżonn tittieħed. Ovvjament issa naraw x'ħajżviluppa wkoll minn dan il-post, però naħseb da ħajkun għalkemm jiena ifhimni jien ma naqbilx ideologikalment miegħu bħala politika, però donnu ħajkun xewka u bżonn fil-verità nies bħalu li jitkellmu għax hekk mhux ħajkun hawn Voldri iktar nies. U jiena da dejjem l-appell li għamilt jiena nitkellem ma' kulħadd kemm min jaqbel miegħi kemm ma jaqbilx, jekk mhux ħajkun hawn grupp ta' nies kif semmejt tajjeb inti. Li ħaniġġieldu għal dak li huwa ġust u tajjeb anke jekk ma naqblux fuq ċertu issues ma fiha xejn ħażin li ma taqbilx, imma fejn naqblu rridu naħdmu bil-fors flimkien għax tant kemm hawn ftit li lesti juru wiċċhom u jitkellmu li jekk mhux ħanappoġġjaw il xulxin fejn hemm bżonn, ħanbagħtu kollha. Importanti da li qed tajt inti Malcolm. Jerġa' jiġi abbinat f'din l-organizzazzjoni li semmejtlek soċjetà organizzata tkun organizzata s-soċjetà. Sewwa? Soċjetà organizzata għal-riforma, għax irridu nirriformaw, ta' Malta indipendenti, għax Malta tilfet l-indipendenza tagħha. U għat li nidbismu meta nisimgħu ngħidu morru wara sormi. Il-punt huwa li rridu nirreflettu biex norganizzaw lil nfusna ħalli nirriformaw il-Malta tagħna
u nżommuha indipendenti. Għax Malta anka l-identità tagħha tilfet, anka dak li huwa ġenwinament indiġenu tilfet, għax illum sirna x'qed jiġrinna. Il-Maltin ma jridux jagħmlu ċertu xogħol, ma jridux jiġbru żibel, ma jridux imorru waiters, ma jridux imorru fil-catering, għax iridu jgawdu l-miliet, għax iridu jgawdu l-ewwel tas-sena. Imma xorta jridu ħafna flus fl-idejn, u allura anka kif kelli l-opportunità niddiskuti miegħek, Melkim, dawn il-barranin, partikolarment l-Indjani, minn Nepal, mill-Pakistan, mbagħad għandna mis-Sudan, mis-Somalja, daw qed jiġu u min wara darna għax inġieli nkun f'dawn il-komunitajiet jitqu bil-poplu Malti. Le, żgur. Jitqu qed jgħidu kemm hu poplu ċuċ, jgħaddi 60 sena oħra, dawn mhux qed jipproduċi tfal. Għax in-nisa tagħhom iżjed jinteressom kemm se juru sormhom. Dak is-sorm li isu dollija fuq kull naħa tax-xmara Ewfrati. Sewwa, kemm se jkunu attraenti. In-nisa tagħna iridu jiddevertu biss. Iridu jgawdu il-ħajja sessuali, kulħadd b'dawn il-pilloli tal-birth control, sewwa, u anka fil-ħajja professjonali jien nista' ngħid ma nafx kemm il-labort naf. Marbut bis-sigriet professjonali, imma kienu jmorru l-Ingilterra, jew imorru Amsterdam, ħdejn Schiphol Airport, issa jmorru l-Eksqallija li biċċa ta' numru tagħmel ġurnata hemm u tagħmel labort u jgħidulek morna ġurnata shopping, ġieli ikollhom konsegwenzi negattivi, jiġu Malta u jmorru lek fi sptar privat. Maħbar ikun ħireġ id-dem u jkollhom id-deni u jgħidu kien hemm korriment, kien hemm laxkament. Ġifiri noqogħdu ntilfu f'dibattiti bħal da fuq l-abort għalija u dibattitu ta' ħela ta' żmien. Inti semmejt hemm minn xi pajjiżi li qed jiġu. Li ħafna minnhom huma pajjiżi foqra. U qasa fejna fuq aħna l-livell ta' edukazzjoni huwa baxx. Però jiena nintaqa' ma' numru minn dawn in-nies kuljum għax insert tax-xogħol tiegħi volli nintaqa' magħhom b'mod regolari. Jiena nemmen li tant kemm l-edukazzjoni tagħna fallit dawn l-aħħar 20-30 sena. L-lum, iktar faċli tagħmel diskursata fuq ċertu materji u temi ma' daw in-nies li aħna qed ngħidulhom ġejjin minn pajjiżi tat-tielet dinja fejn m'hemmx edukazzjoni nibagħtulhom il-flus għax ngħidu rridu jitgħallmu, milli titkellem ma' Malti. Għax il-knowledge tal-Maltin jien qed narah li mar mhux l-isfel ta' il-baħar. Ħadd ma jaf jitkellem fuq xejn. Tkellmu fuq xiex tkellmu. Daħlif jara xi festival tal-mużika. Jew kif qed inti jieħdu droga, jew is-sess. Ma jafux. Fil-fatt tista' tara anka minn rappreżentanti tal-poplu. Qed jiġu investiti miljuni biex nagħmlu mużika Maltija u nieħdu sem fil-Eurovision u festivals imma dawn huma tattiċi. Ta' nies illi jridu jaljenaw il-poplu mill-vera problemi li għanna u li jaħsbu qed jitnejku bil-poplu. Issa, il-massa li ma studjax, il-massa li tu pjaċi tmur f'dak l-irsis, per eżempju, bħalma jkun hemm fuq il-fossos tal-Furjana, kulħadd tiħok sorm b'dawk l-irwejjaħ ta' qara u l-possibilità li tuħux infezzjoni biex tiġi tara wieħed illi jwerzaq. Jew iġibulek persuna barra minn Malta, meta Malta għandna nies kapaċissimi, fosthom intu jien, ituħ 200,000 tal-li jiġi għajt 4 ċuċati fil-mikrofonu ħalli jagħtu hekk sejħin il-Film Awards. U meta il-poplu jistaqsi, tista' tgħid lil daċċuċ inti eżatt kemm ħallastu u għalfejn stidintu, jgħidlek mhux fl-interess tiegħek li tkun taf għax dan huwa ftehim kummerċjali. Biċċa żibel! Qed jgħix minn fuq il-poplu Malti, qed jerda minn fuq il-poplu Malti u ma jridux jagħtu tarif fuq kif isiru ċertu il-flus. Allura, meta il-poplu qed jgħid isma' jiena ċippurtani, l-aqwa li ngawdi u ż-żgħażagħ tagħna llum iridu igawdu biss sewwa u ma jridux jirriflettu jgħidu isma' ħajkollha pedament dal-imbierek tikka ta' pajjiż tagħna biex għada pitada inżommu l-identità tagħna u risposta jekk se nibqgħu sejrin kif inhi hija le.
ħareġ iċ-ċensiment ftit ilu. Jidher issa ovvjament daw ċifri uffiċjali. Min jaf kemm ikun hemm minnhom li jkunu ma ovvjament min ikollu flet jikrih il xi 10 min nies u jgħid li fih tnej volder il-popolazzjoni hija ħafna kbar minn dak li ħareġ. Però ċifri uffiċjali juru li f'għaxar snin biss il-popolazzjoni barranija tela tal-22% u dik Malti ovvjament niżlet madwar 18%. Punti ieħor jiena li qed jinkwitani ħafna. Inti semmejt iż-żgħażagħ, għax ovvjament iż-żgħażagħ suppost huma l-futur tal-pajjiż. Jiena naf ħafna qed jiggradwaw u jitilqu immedjatament mill-pajjiż. U dawn huma l-krema tas-soċjetà, għax ovvjament ikunu studjaw, investaw il-ħin tagħhom, hemm element ta' serjetà, u voldri daw qed idabru rashom mill-ewwel. U qed nibqgħu biż-żgħażagħ li jew m'għandhom skills ta' xejn, ma jridux jaħdmu, jew l-unika xogħol li jridu mal-gvern biex jitilqu fix-xejn iridu. X'futur qed tara b'dawn in-numri? Għax 20 li tiżdiedlek il-popolazzjoni barranija bi 22% f'10 snin, jiena nemmen l-imkien ma ġrat fid-dinja. U donnu il-gvern mhux talli jaraħħa problema li nġibu iktar anzi. U l-oppożizzjoni sikta. L-oppożizzjoni fuq kwistjonijiet li huma vera ta' importanza nazzjonali, aqqas biss għandha idea. Għax l-oppożizzjoni, apparti li hija totalment imkissra fiha nifisha, ħaġa waħda tara. Meta jien se nkun qiegħed fil-gvern, meta jien se jkun immexxi u iktar ma jibqgħu jgħixu fuq dan il-ħsieb, inqas se jkun il-possibilità li huma jaslu hemm. Issa iż-żgħażagħ tagħna illum. Mela ma jridux jistudjaw, m'għandhomx livell ta' edukazzjoni għolu, ma jippurtaħomx hekk ma jkollhomx kwalifiki. Imma kollha jridu l-karozza, mela hawnhekk jridu nindirizzaw problema kbira illi it-trasport pubbliku mhux qed jiġi indirizzat bis-serjetà mill-awtoritajiet. Kulħadd irid igawdi bid-drogi u jmur dal-parties u jmur iwerzaq meta jġibu xi kantant maħniex fuq il-fosos tal-Furjana, pereżempju. It-talent Malti qiegħed jiġi redott għal kanzunetti. Kull min jaħseb li għandu vuċi li jista' jiftaħ ħalqu u jgħid 4 noti qed joħroġ diska, jiġifieri kif naraw fuq l-istazzjoni. Nistgħu mmorru nkantaw jiena u inti nkunu aħjar. Mela jekk konna se nagħmlu d-diska, mhux Mario kanta, Mario se jagħmlilna il-mużika. Diski mbagħad nkantaw aħna. Kanzunetta tiegħu ma qallekx biha. Le, sorpriż. Tiegħek jisimha. U tiegħek tiegħek, le? Imma, jiġifieri, aħna nieħdu sehem fil-każ fil-festival. Meta inti għandek din ir-realtà ta' sitwazzjoni, tfal mawx qed isir ħafna iktar taħlit bejn nies indiġenjaw li jingħaqdu f'relazzjoni mhux jiżżewġu għax iż-żewġ qed jitlef il-popolarità. Ma dawn in-nies allura għandna tfal Serbi, għandna tfal Maltin illi bissirhom is-Sudan, jew is-Somalja, jew il-Libja. Dawn huma realtajiet illi għada pitada qegħdin jaffettwaw l-identità. Imbagħad hemm l-ikbar traċedja li nabbinawha ma' dik tal-edukazzjoni illi żżar tagħna ma jafux l-istorja ta' Malta. Jekk tgħidilhom qed immorru żmien relattivament riċenti. Mhux qed ngħidlek Pawlu Boffa jew Monsinjur D'Andrea fis-snin tletinijiet, imma li tgħidilhom taf minnu Domintov. Jibdew iħarsu lek ċass. U iktar jekk tgħidilhom Borġ Olivier. Jew li daw kienu il-persuni li istrumenti li marru jagħmlu 7 xhur Londra f'Marlborough House jiddiskutu kif se tkun il-changeover minn kolonja għal pajjiż indipendenti. Nista' ngħidlek li anke fil-Parlament hemm speċjalment daw li tellajn għax biex tellajnhom laqqas jafu min kienu l-Prim Ministri ta' Malta. Xejn ma jafu. Foda immaġina li jridu jieħdu d-deċiżjonijiet daw u jieħdu l-voti. Xejn ma jafu. Allura għalhekk imbagħad xi ħadd mhux huma xi ħadd illi jkun qed jagħmel riċerka x'jaqbillu pereżempju isib din bħal tal-conversion therapy, jagħmlu abbozz lil xi ħadd hemm ġew
u jgħidula aqra fuq din illi issa inti fuq dil-kundizzjoni ma tistax titkellem. Allora, issa xej jridu daw? Dak u l-fottiment. Jalqu fuq kollox. Illi iġu l-qorti, in-nies jitwerru iġu mill-qorti, mħabba l-ispejjeż, mħabba d-dewmien, imħabba li wieħed irid salva wiċċu, imħabba li għandu l-impik, imħabba l-familja, imħabba t-tfal, imħabba l-ħabs, imħabba l-multa. Iridu n-nies jiġu l-qorti jgħidu iva ta' sorry, I will not do it again, ma nġax nitkellem. Il-poplu jrid iqum kontra din il-forma ta' dittatorjat li aħna qed ngħidula demokrazija minn nies li mhumiex kompetenti, minn nies li mhumiex idonei tal-istorja ta' Malta, minn nies li m'għandhom ebda dritt jindaħlu lill-poplu kif jesprimi lilu nnifsu għax dan imur kontra il-Kostituzzjoni tagħna. Jiġifieri il-kapitlu fejn hemm id-drittijiet u l-libertajiet fundamentali tal-individwu. Imur kontra l-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-individwu. Imur kontra s-sentenzi tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Lussemburgu. Imur kontra s-sentenzi ta' Strasburg. U allura lil dawn in-nies irridu ngħidulhom isimgħu, jekk intom ignoranti u qatt ma kellkom tkunu fil-Parlament, mhux toqgħodu tiżattu x'illum il-Parlament sar. Ħafna nisa b'ħafna kuluri f'xarhom, minu blu, minu oranġo, kulħadd jiddandan biex jaraw kif se jiġi libes fil-Parlament. Għandu jkun hemm rimedju wieħed, in-nies għandhom jitlu fil-Parlament blonnella, kollha libsin l-iswed, minhom sa saqajhom motti ħalli jkollna Parlament serju. Mux Parlament karnival. Mela, ixi oħra hija l-Unjoni Ewropea. Minn meta tħanna sal-lum. Jiena rajt ħafna kambjamenti. Jiena personali kont votajt iva biex nidħlu, kieku kelli kolli referendum illum jien nivvota biex nibqgħu barra. Għax fil-fema tiegħi minn Ewropa li kienet ibbażata fuq il-freedom of movement u l-ekonomija, illum qiegħda tindaħallek f'kollox. Trid kważi tiġi fuq l-istat individuali jekk ma taqbilx fuq xi issue ma li jiddeċidu Brussels. Ikollok is-sanzjonijiet, iwaqfulek il-fondi, allura dan mhux ukoll dittatorjat li qed joħodlok l-indipendenza fl-aħħar mill-aħħar minn pajjiżek. L-Unjoni Ewropea li jiena speċjalizzajt fuq għax għandi l-Magister Juris in EU and Comparative Law. Hija bbażata fuq l-erba' libertajiet prinċipali, fosthom freedom of movement, freedom of speech, freedom to provide services, freedom to be able to coordinate ideologies. Issa, l-Ewropa, l-Unjoni Ewropea din qed tużhom biex tabbuża. U waħda per eżempju l-konsegwenzi tal-abbuż huwa l-iGaming. Malta imħabba li tħallna fl-Unjoni Ewropea fej qabel il-lob tal-azzart ma kienx jissemma, ġifieri mhux ma kienx isir. Mhux jagħax dejjem kien isir. Imma illum l-iGaming, il-Malta u mhux il-pajjiżi kollha tal-EU, Malta ħolqot il-Malta Gaming Authority. Malta tagħti liċenzja biex inti tiġi ħalli tmexxi il-lob tal-azzart fil-pajjiż. Malta rridu nedukaw mbagħad li żgħażagħ tagħna biex ma jilagħbux. U bħalma ġara fl-oxxenità ta' waqt it-tazza tad-dinja, mhux biżammejna milli l-poplu Malti ma jkunx ħieres milli jara l-partiti fuq stazzjonijiet oħra, bħall-Italja pereżempju, għax ħafna mill-kommentaturi tal-isports tagħna huma qalet li għandhom jiġu flaċċjati għax ma jifhmu f'xejn. Sewwa imma x'għamilna? Edna lil dal-kumpaniji tal-azzart. Riklami bejn ħafu ieħor ta' partita ma jifqu xejn tal-iGaming. Imma mbagħad l-ipokrizija boss illi għandna qabdu żewġ tfajliet dawn u jgħidulek isma' play your responsibilità. Dak kien skandlu. Issa, kif l-awtorità ta' xandir ħallit dal-iskandlu għaddejn, kif il-mexxejja tal-Public Broadcasting Services da ma waqfuhx, dana ifisser illi dawn huma kompliċi illi jagħmlu lip service kif jgħidu l-Ingliżi biex għatta parsi qed inwissik. Imma mbagħad għamel li trid. U dana huwa waħda mill-effetti negattivi tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea fil-fema tiegħi tajnija il-Member States wisq poter. Għaliex? Għax l-ikbar id-dinja kienet bdiet bħala komunità bej il-Ġermanja u Franza.
eżatt wara l-gwerra dinija, imħabba il-ħsara li l-Ġermanja kienet għamlet Franza u l-faqar li Franza kienet diħel fi daw ftemu. Dak il-prinċipju kien tajjeb, ovvjament, li ma niġġielux. L-industrija fejn jidħol l-azzar jikkoordinaw flimkien il-Ġermanja u Franza u da wassar biex ftit kien hemm il-grupp ta' żgħar, Ġermanja, Franza, ma daħlet l-Italja magħhom, daħlet l-Awstrija u daħlet il-Belġium. Kien wara dak il-grupp li l-Unjoni Ewropea bdiet tespandi, anka l-Ingilterra damet biex tidħol fl-EU u kienet waħda minn tal-ewwel li issa reġgħet ħarġet bil-problemi kbar li għandha Brexit. Issa, x'kienet l-iskop ta' dan? Mela, ikkritikajna l-Hitler, ikkritikajna l-Napoleon, dik hija l-ironija. U allura l-periklu li ma tkunx taf l-istorja. Mhux hekk, imma daw qalu dak li ma għamilx Hitler, irridu nagħmlu ħahna. Dak li ma għamilx Napoleon, irridu nagħmlu ħahna. Mela ejja noħolqu ta' parsi organizzazzjoni illi ħadd imbena fuq l-ekonomija. U ftit bdew jinfirxu fuq id-drittijiet tiegħek u d-drittijiet tiegħi. U d-drittijiet ta' kull wieħed u waħda minna. Allora l-Unjoni Ewropea illum qiegħda taħtaf. Issa, fortunatament, għax kulħadd kien jaf, ħareġ dal-iskandlu riċenti. Dal-iskandlu li huma kienu qed jinnegozjaw mal-Qatar, jiġifieri dil korruzzjoni teżisti kullimkien u l-ikbar soluzzjoni hija waħda li inti meta tiġi biex tagħti dat tip ta' servizz, iridu jagħmlu ilek ċara di mhix il-karriera tiegħek, di mhijiex se tagħmel siġġu fejn inti mbagħad il-membri tal-familja tiegħek u dawk li jiġu minnek jew dawk ta' madwarek jibqgħu igawdu u jitpaxxew minn fuq il-ġid tal-komun. Daw għandna nagħtuhom nies anka fil-Parlament lokali. Per eżempju, iż-żmien Melkim bħalma għamel Don Mintoff 16-il sena Prim Ministru. Iż-żmien bħalma għamel Edifen Kadami 16-il sena Prim Ministru. Dan irid jispiċċa. U il-poplu qed juri dan. Għaliex? Għax għandna l-eżempji. Per eżempju, ta' Muscat, issa dej minna Robert Manġon, għadda minna Lawrence Abela, għadda minna Lawrence Gonzi, illi iktar ma tkun hemm fuq fil-poter, iktar in-nistam, inti iktar se tiġi, tiddependi fuq in-nista madwarek. Sawa, jiena anke meta organizzajt serje televiżiva, per eżempju, qed din ma nistax nagħmilha waħdi, irrid taħdem ta' avukat, irrid illaħaq mal-familja, irrid illaħaq mal-impenni personali, mela għandi bżonn l-assistenti. Jekk jiena nagħmel assistenti, anke jkunu onesti, inti se tgħid l-assistent jew l-assistenta għamel dan ix-xogħol. Dik ikollha rridni jew dak ikollu rridni f'idejhom u jagħmel skont kif jaqbillu jaqbilha. U dak li qed jiġri fil-politika, dak li qed jiġri fl-Unjoni Ewropea, ġifieri ikun hemm ristruttural ġdid illi min juhu dawn il-karigi, mux kif qed naraw bir-rispett kollu, mela għallex tajba din, mezzola issa għamluha, jew irranġaw biex jagħmluha President tal-Parlament Ewropew, edha tittama forsi illi von der Leyen tirtira tmur fallejan, soħra mela daw jirtiraw, daw jibqaw jerdaw sal-aħħar għal-jom ta' madwaru. Dika issir President tal-Kommissjoni, il-President tal-Kommissjoni jisu il-Prim Ministru tal-Unjoni Ewropea. Fin-nuqqas ta' dan, tiġi għaw tuħu per eżempju t-mexxija tal-Partit Nazzjonalista fidea. ċirku! Karriera! Jerdaw, minn fuq in-nies daw, dik kollha l-istess, di m'għandix tiġi it-tollerat. Tagħmel daqshekk snin u warrab. U tittina rendi konċ qed tagħmel. Anzina ngħid kieku possibbli l-istat għandu jkollu kunsill mhux bħal ċabsa ta' President li għandna ta' għax huwa skandlu illi da fejn jaqbillu jesprimi opinjoni, fejn ma jaqbillux għatta partiti fer barra minn Malta. Billi ngħidu l-President tagħna mar vista statali x'jagħmel imur boss. Għax dak illi jagħmel sewwa minn fuq dar il-poplu. Però l-iktar ħaġa illi hija serja għandu jkollna kunsill tal-istat, ta' nies indipendenti, ta' nies li jiddikjaraw li m'għandhom ebda interess li jkunu fil-politika. Irid ikollhom ċertu età biex tevita l-abbuż, l-abbuż kemm fiżiku, kemm intellettwali u kemm il-lat enerġija,
u daw jirregolaw jekk fil-pajjiż ikun xem xi ħaġa ħażina jew tajba. Fosthom illi inti ma tistax tkun Prim Ministru iktar pereżempju minn 8 snin. Li għandna naqsu l-perjodu ta' 5 snin fil-Parlament 4 u mill-71 hekk imsejħa rappreżentant li għandna fil-Parlament għandna nirriduċuhom mill-inqas għal 45. M'għandniex bżonn Parlament b'71 ruħ meta il-verità hi ħafna minnhom qegħdin hemm propju għal xejn. Mela, ixxi oħra li xtaqt naqbadlek u ma nistgħux ovvjament kif għaddejja d-dinja bħalissa ninjoraw hija l-gwerra li hemm bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Temmen però li dil-gwerra hija biss kif qed ipinġu jenna ovvjament il-medja tajjeb ukoll li ngħidu fuq iċ-ċensura. Mhux Malta biss, anka fl-Ewropa, daw iċ-ċensuraw in-news agencies Russi kollha. Voldri aħna qed nisimgħu ampjena waħda biss anka fejn tidħol il-gwerra. Biex inżidu wkoll magħha di tal-gwerra, l-Ewropa għamlet sanzjonijiet, numru ta' sanzjonijiet kontra Russja, ngħidu kellha dritt fl-aħħar mill-aħħar. Li però turi wkoll l-ipokrizija tal-Ewropa. Fosthom li eżempju Roberta Metsola kritikat kienet il-Joseph Muscat għax għamel ftehim mal-Azerbajġan. U nafu f'dak ir-ritratt famuż li ma ħadetlux bidu, però di u l-Ewropa għamlu ftehim illum mal-Azerbajġan mingħajr problemi ta' xejn basta jinku lir-Russi. Kenna it-tender ta' waqt il-Covid tal-imbierek Pfizer li provda l-vaċċini fejn dawn għamlu flus xi 90 biljun euro. Però da meta intalab minn ċertu membri parlamentari fl-Ewropa biex jaraw x'sar f'dal-ftehim. Nofsu kien kollu highlight jgħid bil-ġemmarker iswed li tipo di it's not public interest. Taħseb li l-Ewropa wkoll hija marida bħal Malta fejn jidħlu t-trasparenza fil-verità. Hemm ktieb vera interessanti. Kont xtrajtu mill-librerija tal-Parlament Ewropew fi Brussels meta għamilt ħabta insifer mal-Prim Ministru biex propju nkopri il-kontribut li suppost tagħti Malta. Infakkrek illi fl-ewwel sentejn tal-amministrazzjoni Muscat l-enfasi kienet bil-pushback biex nikkontrollaw il-daw u niftakar kont inkun preżenti għad-diskussjonijiet li l-Prim Ministru tagħna kien qed jagħmel joħroġ b'wiċċ ħamrani il għaliex id-dirigenti tal-Unjoni Ewropea dal-kunċett tal-pushback ma jridux. U ma jridu skuża biex għattaparsi nies li jridu jaħarbu minn pajjiżhom li suppost imħabba li jkun hemm periklu għax hemm xi gwerra u dittatorjat ħafna drabi da mhux u l-każ. Infatti daw jgħidulhom economic migrants. Issa, l-Unjoni Ewropea di qalet isma' jiena kif se nibbenefika minnha. U x'ġara? Illum għandna tmur l-Ingilterra. U l-Ingilterra. U qed insemmi l-Ingilterra x'ħafna minna ivvjaġġaw hemm. Issa qed jiġri l-istess l-Italja u jekk tmur it-Turkija huwa evidenti. Ħafna minn daw l-immigranti li daħlu illegalment. Tant saret kbira u akuta fl-Ingilterra dil problema illi l-Ingilterra leġislaw biex ħafna immigranti irregolari li ma kellhomx dokumentazzjoni jibatuhom lura. Għam moviment fiħdan l-Ingilterra biex iżommu il-Parlament Ingliż għalli ma jibatomx fi żmien il-Prim Ministru Boris Johnson. Issa hemm Prim Ministru Indjan illi dana fawissu li ġej, jiġifier minn hawn u ftit xhur oħra, kollha ħajkeċċihom mill-Ingilterra jekk m'għandhomx dokumentazzjoni aċċettabbli. L-istess intlaħaq ftehim ma' Franza ma nafx kemm l-Ingilterra ħatħallas il-Franza biex iżomm in-nies milli jaqsmu il-kanal. Din il-mentalità qiegħda fiħdan l-Unjoni Ewropea. Il-kelma tal-paċi, il-kelma tal-konvivenza, il-kelma li naqsmu intellettualment ħajjitna fl-imkien, din hija ipokrizija politika. Il-għaliex, l-Amerika mingħajr is-suq tal-bejħ tal-armamenti, illi ġib tagħhom biljuni fuq biljuni, sawa, u li di qed tgħid xi ftit tal-jemilu Biden mar jitkellem il-Kanada ma' Trudeau.
Daw se jagħmlu patt bejnietom issa illi il-Kanada u l-Amerika se jingħaqdu biex jiffurmaw speċi ta' alleanza ħalli jipproteġu Nord Amerika u il-Kanada. Biden ukoll għamel ftehim mal-Awstralja issa u Franza biex dawn ikollhom in-nuclear submarine. Ħalli u allura iċ-Ċina telqed tiġri ir-Russja u ma bejniet mela allura dawn in-nies ta' ċertu potenza li huma stess imwerwrin li xi ħadd minnhom jitlef it-tempra u jafas il-buttuna nukleari u l-kol kemm aħna nisparixxu. Iva, dawn għandhom interess li jagħmlu dawn il-flus, dawn il-biljuni u kif qed tajjeb inti. Mhux billi toqgħod tajt, Mezzola fid-darbtej li marret l-Ukrajina li titkellem fuq l-armamenti ma għamlix. L-imkien għal-paċi ma jissamma. U allura dawn huma nies illi għatta-paċi jgħidulek irridu l-paċi, inti ma tistax tagħmel il-paċi jekk mhux se tilħaq xi forma ta' kompromess. U din hija l-istorja, għaw terġa' tidħol l-importanza tal-istorja. Putin u ta' Ċajna xi dawna qed imorru fuq il-preċedenti tagħhom. Kulħadd irid la darba juhu dak is-siġġu fuq il-poter, dak il-poter, per eżempju, Putin għandu ma nafx kemm il-proprjetà. Iktar minn 3 biljuni investiti fismu f'akkonti separati. Sewwa, imma tittajx il-ħajja li għajx Putin, illi huwa dejjem imdawwar b'xi 3000 security officer. Biex jara li tfal tiegħu jrid jagħmilhom special security screen. Anka l-ħabiba li għandu wara li tela il-mara permezz ta' divorzju ukoll qegħdin taħt kontroll u skrutinu il-ħin kollu. Il-bniedem tkun ħieles imma jrid jarx responsabbli. Kif intint Melkim, kif jien li għandna ħassejna bħala ċittadina għandna niltaqgħu u nitkellmu għaw il-lejla ngħidu li nħossuna u m'għandna ebda animosità fl-istonku, fil-ruħ, fil-psikoloġija, fil-fiziku tagħna, la kontrapartit, la ieħor, la kontrafazzjoni tas-soċjetà tagħna, laqqa soħra, però huwa ċar li jekk maħnis se nitkellmu biex almenu kulħadd irrealizza, isma' qed ngħixu f'bużżieqa mimlija gass tal-ipokrizija illi b'daqsxejn tal-abra jekk xi ħadd jisplodiha nisparixxu l-koll. Però jinkwetak il-fatt li ju li donna x'kif qed tajjeb inti hemm kien huma jitkellmu fuq paċi daw, mingħajr forsi ma riedu, resqu ma' xulxin u dawwa periga xi ċ-Ċajna llum nafux saħħanda. Resqu flimkien li ċ-Ċajna, lir-Russja, is-South Africa, bosta pajjiżi Afrikani hemm xi madwar 30 pajjiż. L-Indja, il-Pakistan. Daw l-Ewropa tgħidilna l-ispeċi d-dinja kontra Putin. Jew id-dinja tiddur kontra l-Ewropa. U l-arroganza li hemm għax fil-verità dik hija arroganza. Meta inti paċi minn tissemmi imkien. Għax fil-fatt il-gvern Ċiniż għamel pjan ta' paċi. L-Amerika mill-ewwel laqas laħqura oħda l-pjan qalu lill-Ukrajna ara ma taċċettawx il-pjan ta' paċi. Fadri, irridu paċi jew ma rridux paċi fl-aħħar mill-aħħar bħal Ewropa. Nerġa' ngħidlek hawnhekk jidħol kollox l-arfin tal-istorja. Jekk id-dinja tibqa' teżisti bil-mod kif nafu għallum, l-Ewropa risqa lejn it-tmiem. L-Ewropa falliet għax l-Ewropa l-intellettwali u n-nies ta' rida tajba li kellha fiha kien hemm żmien meta ħasbu setgħu jiddominaw il-kobor tal-Afrika bil-ġid u r-rikkezzi kollha li kellha l-Afrika. Setgħu jimmanipulaw ir-Russja. Kienet l-Ewropa biftehim mal-Amerika illi farku l-Jugoslavja. Jiena kont preżenti għal funeral ta' Tito fin-1981 fejn għandu mużuleum sabiħ barra Beograd. Il-Jugoslavja bil-restrizzjoni kollha u l-faqar li kellha kienu diversi pajjiżi maqudin flimkien. Kienet jisa liju. Is-Serbja, il-Bosnia-Herzegovina, Montenegro, Kroazja. Dawn farkuha l-Amerika, Franza u l-Ingliżi deliberatament biex dik il-forza li kien se jkun hemm fiċ-ċentru tal-Ewropa tiġi diżintegrata. Ħallu jkunu jassimilawhom ftit fl-Unjoni Ewropea.
Infatti x'għandna, il-Kroazja membru tal-EU, is-Serbja imħabba li għatem elementi anti biex ngħidu hekk kunċetti kif nafuhom aħna ta' demokratiċi, is-Serbja ma trix tiġi aċċettata imma għandha applikazzjoni pendenti, il-Bosnia Herzegovina, il-Serbja inħolo il-kas mal-Kosovo, il-Kosovo trid tidħol fl-Unjoni Ewropea u l-Kosovo miġġielda mal-Greċja imħabba l-Maċedonja tan-Nord l-ewwel bdiet imħabba l-isem tal-kapitali għax fil-Greċja hemm lokali ieħor jismu Maċedonja, jiġifieri daw flok qed jgħidu isma' biex aħna ngħixu irridu nimxu fuq il-prinċipju tal-koeżistenza u l-koeżistenza tiġi b'tolleranza bl-interess tal-paċi, dawna jridu jinigżu il-ħin kollu li ġurxin. U dit-tensjoni tibqa' sejra. L-Unjoni Ewropea qiegħda, infatti nerġa' ngħidlek, kontx trajda l-ktieb waqt break bejn ministri morru jiklu dana, hemm dam librerija u kien hemm dal-ktieb jismu miktub minnhom stess The Rotten Heart of Europe. L-EU huwa The Rotten Heart of Europe. Qalb marida. Qalb li mhux qed ħabbat bir-ritmu kif suppost, qalb li sejra tieqaf jekk ma jikkontrollawx. Kemm il-forza u l-influenza li ġejja mill-Amerika. Kif ukoll l-intħil tagħhom f'affarijiet bħal dil-gwerra ta' l-Ukrajna illi se toħloq riperkussjonijiet li ma jifquhat. Għax issa ejja nirraġunaw. Meta xi darba jekk fl-immedjat tispiċċa dil-gwerra tal-Ukrajina. Għatilli l-affarijiet qed imorru mill-lar għall-lar. Anka bl-isplużjoni ta' l-ewwel net dawn il-balloons li kien hemm fuq l-Amerika ġejjin miċ-Ċina. U dal-aħħar inċident ta' drone Amerikan jiġi mifquħ minn ajruplani tar-Russi. It-tensjoni qiegħda hemm. Issa li Biden jiftiem mal-Awstralja u jiftiem ma' Franza u mal-Ingilterra biex jagħmlu dawn il-highly advanced technologically nuclear submarines, ir-Russa qed jgħid isma' aħna minna ftehim simili maċ-Ċina issa. U l-gwerra qed tiġi kontrollata kollox mill-ispazju għax is-satelliti jiksfulek kollox. Is-satelliti għandhom is-saħħa li anke pereżempju qed jaraw lilek u lili bħalissa nitkellmu minn PM News u qed jgħidu ara Madoffi hemmhekk fil-Gżira ta' Malta hemm xaq dawl, hemm xaq ta' tama, hemm xaq divin, hemm xaq li qed jilluminana f'dak li huwa ġustizzja. Sewwa, imma il-verità hi in-nies ta' fuq iridu jistanew ta' madwarhom qegħdin jaħsbu li daw qatt musejrin imutu u jitilqu bħala bledmin u jiddiżintegraw. Aħna f'Malta għadna kif bdejna ma nafx kemm inqabar ġdid l-addolorata tax kemm hemm il-menti illi min qed jindifhem fil-fatt huwa marraq f'ħafna ilma għax għasemmek maħallew tajjeb. Għandikum min għamel dal-qabar laqqastom il-bitma biex iżżomm l-ilma, allora il-min qed jitfnu hemm ħafna katavri jomu fl-ilma. Infatti l-ilma li hemm fir-reservoir hemmhekk huma kontaminati. Alla ħares da ma ngħiduhomx fil-pubbliku. Xogħol ħażin, kostruttur li jkunu qdejna biex tlajna fil-Parlament u nqabduhom biex jagħmlu da xogħol. Jiġifieri il-ħaġa tinten. Hemm bżonn se nerġa' ngħidlek għal-raba darba ta' soċjetà organizzata għal-riforma ta' Malta indipendenti viva Sormi. Mela, l-aħħar domanda, kif taraħ il-futur ta' pajjiżna u tad-dinja bħalissa fil-verità llum dinja waħda. Ekku. Ma nistax ngħidlek illi naraħ b'mod ħafna feliċi. Id-dinja saret aqoċċa, u bħalissa fi żmien il-aqoċċa ukoll. Aqoċċa ta' interessi partiġjani. Jekk jiena nkun qed nagħmel xi ħaġa u rrid nara biss l-interessi tiegħi, u niġi naqgħu inqum minnek, mill-familja tiegħek, minn dawk ta' madwarek, kif nistgħu nimxu f'livell ta' koeżistenza? Kif tista' inti tispjega illi bniedem illi jkun ilu jerda u ma jagħmel xogħlu sempliċement għax ma jiġix elett jew ma tiġix eletta ittieħ premju.
premju li qed iqallaw mijiet ta' eluf mit-taxxa u mill-flus tal-poplu. Meta għandna massa tal-poplu illi qiegħda tgħix fuq il-livell jew taħt il-livell tal-faqar. Allora, il-futur għal pajjiżna jidher wieħed ferm oskur illi pajjiżna se jiġi dominat għada pitada mill-barranin illi ma jkun jippurtom xejn mill-kultura tagħna u minn dak li bdejna u bis-swar illi għandna, illi per eżempju aħna għandna belt kapitali Valletta illi hija ġawra. Dik mur imxija madwar il-lejl il-belt u vera sabiħa. Tara dawk id-swar kif ikunu mixewlin. Qed narmu dak illi l-antenati tagħna iġġieldu għalih kollu. Dina hija traċedja. L-Unjoni Ewropea qed tagħmel l-istess. Qed naraw mhux biss il-korruzzjoni li hemm fl-Unjoni Ewropea, imma qegħdin naraw ukoll li di qiegħda assoċjata ma' pajjiż li nsab fi gwerra u ma qed tagħmel ebda inizjattiva ta' negozjati ma' Russja. Mhux qed jagħmlu ebda laqgħat isma' kif ħansolvu din. Mela allura xaw, ċirku ta' nies li jridu jistanew illi jaħtfu u jaħkmu u jakkwistaw kemm jista' jkun u jiġu jitnejku mill-massa li qiegħda tbagħt il-faqar, li qiegħda tbagħt il-ġuħ, li għandha bżonn is-simpatija tan-nies u allura mingħajr ma trid parti mill-istorja. Titmur lura għall-Vanġelu. Titmur għal dak id-diskors ta' Ġesu Kristu fuq il-montanja jiena mort propju hemmhekk l-Iżrael fejn dana għallhom isma'. Minu bil-ġuħ tiddu titmawh. Minu bil-għaġġ tiddu tisquh. Minu għaf il-bżonn tiddu tajnuh. Mhux taħxuh kif qed jagħmlu il-politiċi hawnhekk u fl-Unjoni Ewropea. Ikun infaħħal l-organizzazzjoni soċjetà organizzata riforma ta' Malta Indipendenti Viva Sormi. Nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna. Diskussjoni interessanti ħafna, diskutajna varji suġġetti. Nixtieq nirrakkomanda l-medalja. Imma żgur. Mhux ħajtu ili. Jalla ma jtulek George Bella. Nispera l-qoddim ikonna nerġgħu wkoll iċ-ċans li nagħmlu intervista oħra ovvjament miegħek nistgħu niddiskutu prattikament fuq kull suġġett. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nħeġġiġhom biex il-ġimgħa d-dieħla jerġgħu jintaqgħu magħna. Grazzi ħafna.